nilqgħu magħna hemmhekk il-Prim Ministru flimkien ma' Sinjura Lidja Bela jinaqdu magħna fis-sala. U ngħaddi issa sabiex nistieden id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn sabiex jindirizza l-Konferenza Ġenerali. Il-Partit Laburista huwa partit maqut. Il-proċess ta' elezzjoni ta' kap ġdid tal-partit tagħna, ta' mexxej tal-partit tagħna, kellu żewġ konsegwenzi. Ħareġ l-għaqda intrinsika li hemm fil-Partit Laburista u ħareġ il-firda intrinsika li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Għax waqt li aħna konna rġiel u fimna li l-partit jiġi qabel l-individwu, il-Partit Nazzjonalista qed juri li għalihom l-individwu jiġi qabel il-partit u jiġi qabel il-pajjiż. Id-differenza bejn li tikkampanja u li tiggverna hi illi meta tkun qed tikkampanja in-nies jiġġudikawk fuq dak li tgħid u meta tkun qed tiggverna in-nies jiġġudikawk fuq dak li tagħmel. U aħna f'7 snin ta' Gvern Laburista, f'7 snin ta' Partit Laburista fil-Gvern, u rejna li aħna mhux biss kapaċi ngħidu imma kapaċi nagħmlu u kapaċi niggvernaw. Ir-riżultati ta' dawn is-7 snin jitkellmu waħedhom. Is-suċċessi ta' dawn is-7 snin jitkellmu waħedhom. Il-ġid kbir illi ħloqna f'dawn is-7 snin jitkellem waħdu. Dak illi għedna li ħanamlu għamilnieh u dak li ngħidu li ħanamlu nagħmluh. Dawn l-aħħar 7 snin kienu l-aqwa 7 snin illi qatt kellu pajjiż tagħna. Kienu l-aqwa 7 snin ekonomiċi, l-aqwa 7 snin soċjali illi qatt kellha Malta. U dan għamilnieh aħna, dan għamilnieh flimkien, dan għamilnieh għax il-Partit Laburista huwa partit maqut. Ma jfissirx illi dak kollu li għamilna dejjem kien tajjeb. Ma jfissirx illi minkejja da 7 snin ta' ġid kbir li għamilna u da' suċċessi u da' riżultati li kellna ma kellniex żbalji. U jiena llum irid insemmi 3 sfidi illi naħseb u jidher li għandna bħala partit għas-snin illi ġejjin, għax-xhur u għas-snin illi ġejjin. U l-ewwel sfida hija proprju din. Illi l-żbalji illi għamilna, l-affarijiet illi ma marrulniex tajjeb, affarijiet illi stajna nagħmlu aħjar, illum għandna l-opportunità illi narfuhom, nammettuhom u nirranġawhom. Jiena ma niddejjaqx illi jkun hawn xi ħadd minn xi pajjiż Ewropej illi jiġi f'pajjiżna u jħoss li għandu jgħidilna x'nagħmlu bħalma ġara anke f'dawn il-ġranet, ma niddejjaqx. Sakemm ikun ġenwin, sakemm irid illi verament jgħin il-pajjiż, merħba bih illi tina l-pariri. Kien hemm istanzi fejn aħna tlabna pariri bħall-Kummissjoni ta' Venezja, tlabniha parir biex naraw fejn nistgħu nirranġaw. Ma niddejjaqx illi ġi xi ħadd barrani itina parir. Però jiena nifhem illi biex naħslu wiċċna
m'għandniex għalfejn jiġu barranin jgħidulna kif naħsluh. Jiena nifhem li aħna għandna jkollna s-sodezza biżżejjed, l-urġulija biżżejjed, il fejn naraw li għandna bżonn naħsluh. U nagħmlu aħna lil nafusna. Ma nibżawx. Ankunu onesti. Ma ebda forza politika fil-pajjiż jekk mhux il-Partit Laburista illi kapaċi jsowwi il-ħażin li hawn dan il-pajjiż. Jiena ħadd pjaċir. Nisma' l-Desiree tispjega kif iva. Aħna għandna jkollna biżżejjed saħħa, għandna jkollna biżżejjed sodezza, illi dak li nifhmu li qed isir jew li sar ħażin nirranġah. U forsi diffiċli li kultant tara proġett illi tkun bdejtu ma' sħabek, illi mhux sejjer tajjeb u tgħid issa rrid nieqaf u rrid nibdel, hemmhekk hemm bżonn li nagħmlu. Fejn l-affarijiet marru tajjeb insaħħuhom, fejn l-affarijiet marru ħażin naqtaw linja u nbidluhom. M'għandniex nibżgħu. Aħna b'saħħitna biżżejjed, aħna sodi biżżejjed, aħna mgħudin biżżejjed biex dak li hemm bżonn nagħmluh. Ma jistax ikun illi l-ġid kbir li għamilna u l-ġid kbir li għad irridu nagħmlu jkun ostaġġ tal-iżbalji li saru. Ma jistax ikun. Irridu naqbdu l-barri minn qrunu fejn hemm proġetti illi ma rnexxewx naqtaw linja u ngħidu issa rridu nimxu l quddiem minn hawnhekk. U din hija l-ewwel sfida li għandna, illi narfu dak li hu ħażin u nirranġaw. Mhux biss bħala gvern, imma aħna hawnhekk qegħdin fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista u allura anke bħala partit. Qegħdin fil-100 sena tal-partit tagħna. Ilna sodi għal 100 sena sħaħ, bajna relevanti għal 100 sena sħaħ, għax dejjem kellna ġofina, nisa u rġiel ta' fibra, illi fejraw il-ħażin anke ġofina, kellhom il-kuraġġ li jitkellmu. Jiena nwiedkom illi flimkien ma' sħabi din il-saħħa morali tal-partit nżommuha ħajja għax-xhur u għas-snin li ġejjin. Importanti li nagħmluh. Importanti li l-partit ikollu ġoħ dawnu stess. Il-mekkaniżmu, il-makkinarju ta' kif jifli u kif jiskrutura lil kull wieħed mill-membri tiegħu. Mill-iżjed membru żagħżugħ illi daħal il-biera fil-partit, sad-deputat Prim Ministru, l-Prim Ministru illi għandna ikollna l-iskrutinju intern fil-partit tagħna. M'għandniex noqogħdu nistennew illi jaslu l-kriżijiet biex nieħdu l-azzjonijiet u nbidlu, għandna jkollna l-makkinarju intern u jiena naf li l-President ħajtkellem minn hawn ftit ieħor u allura anke għandna dis-sena sħiħa biex naraw x'riformi rridu nagħmlu fil-dan il-partit illi għandna bżonn ikollna il-makkinarju intern biex hekk hemm bżonn niskrutinizzaw l-inġieba tal-membri tagħna stess ħalli jekk ikun hemm xi ħadd ħajbda jiżvija nindunaw u nieħdu l-azzjoni dal-makkinarju għandna bżonn illi ndaħluh. U jekk hemm bżonn inbidlu l-istatut biex inkomplu nsaħħu l-partit tagħna u nkomplu nżommu ħsod u relevanti għas-snin li ġejjin. Din hija l-ewwel sfida illi bħala gvern u bħala partit fejn għamilna l-ħażin narfuh u naqtawh u mmexxu l quddiem. U t-tieni sfida semmuha ħafna minn sħabi li tkellmu qabli. L-importanza, relevanza tar-ruħ soċjali, tal-impenn soċjali tagħna lejn pajjiżna. Aħna qegħdin fil-gvern biex nwettqu l-viżjoni tal-Partit Laburista. U l-viżjoni tal-Partit Laburista illi beda bit-sena ilu tista' tagħmilha ġo frażi waħda. Li neqirdu l-faqar mill-pajjiż. Dik hija l-viżjoni tagħna, dik hija l-viżjoni għaliex twielet il-partit mit-sena ilu u dik għadha l-viżjoni tagħna llum. U f'dawn l-aħħar ġimgħat tkellimna ħafna fuq kif irridu naraw illi l-ġid illi qed noħolqu jasal għand kulħadd. U jien qed dak illi ngħidu fil-kampanji rridu nagħmluh meta niggvernaw. Semmejna f'dawn il-ġranet l-importanza illi ma nħallux dawk il-ħaddiema jiena ngħid li qed jgħixu fil-prekarjat, dawk il-ħaddiema tal-kuntrattur illi jagħmlu l-istess xogħol bħalma jagħmlu ħaddiema fuq l-istess bank tagħhom imma jaħdmu mal-gvern u jitħallsu paga inqas. Daw irridu nindirizzawhom bil-verità. Dak għadna li ħanamluha u issa rridu nagħmluha. U nibdu naqtaw il-faqar.
nkomplu naqtaw il-faqar mill-pajjiż. Għamilna ħafna biex qatajna l-faqar. Dejjem kien il-Partit Laburista illi qataw il-faqar mill-pajjiż. Anke hawnhekk aħna rridu nkunu illi nagħmluhom dawn il-bidliet. Palma rridu nagħmlu l-bidliet biex nkomplu nsaħħu is-sitwazzjoni finanzjarja u ta' standard ta' ħajxin tal-pensjonanti tagħna. Għatanna pensjonanti illi qegħdin ibatu biex jgħixu minn xahar għal ieħor. U rridu naraw kif ħanejnuhom da billi nżidu l-pensjonijiet u billi wkoll minkejja ħafna mediċini li daħħalna fuq il-formularju nżidu aktar mediċini b'xejn ħalli l-pensjonanti tagħna ma jkollhomx għalfejn jonfqu sommom kbar, parti kbar mill-pensjoni tagħhom biex jgħixu ħajja tajba. L-istess bħalma rridu nagħmlu ħankomplu nagħmlu biex ngħinu lil min qiegħed b'sitwazzjonijiet ta' kirjiet għoljin ħafna. Dawn huma miżuri illi jekk ma jagħmilux il-Partit Laburista ma jagħmelhom ħadd. U għalhekk qegħdin fil-gvern illum, anke wara 100 sena ta' storja biex da l-impenn soċjali nwettquh. Mela din hija t-tieni sfida tagħna. L-ewwel sfida illi dak li għamilna ħażin narfuh u nbidluh, inkluż il-proġetti kbar kemm huma kbar jekk mhux sejrin tajjeb ma fuqhom, u t-tieni sfida illi nwasslu l-ġid għand kulħadd b'mod konkret. U t-tielet sfida fl-opinjoni tiegħi illi naraw li għad għandna llum fl-2020 għad għandna nofs il-popolazzjoni tagħna, in-nisa f'dan il-pajjiż illi għadhom qed isibu diffikultà biex jidħlu fil-ħajja tax-xogħol u biex jidħlu fil-ħajja pubblika. Għad għandna mhux Malta biss din, f'ħafna pajjiżi, imma f'Malta qegħdin. Għad għandna f'pajjiżna sitwazzjonijiet fejn nisa u riġieli jagħmlu l-istess tip ta' xogħol, imma n-nisa jitħallsu anqas. Għalfejn? Fl-2020 għandna jkollna din sitwazzjoni. Għad għandna sitwazzjoni fejn illum biex ma tirnexxi fil-politika u għandna nisa fostna u nifirħilhom li nexxu fil-politika, imma jaqtfu kontra l-kurrent. Ħafna iżjed diffiċli għall-mara milli hija r-raġel. Hemm bżonn il-kliem li ngħidu dawn is-snin li rridu naraw aktar nisa fil-politika, issa inwettquh fil-prattika. U din għandha tkun waħda mill-isfidi li nelbu fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin. U mhux biss in-nisa, Jiena nifhem illi llum wasalna fi żmien fejn attiraw aktar nies ta' stoffa lejn il-politika. Fil-partit tagħna għandna ħafna nies li huma tajbin. Jekk ħares lejn partit ieħor għandhom problema. Tant m'għandhomx nies ġodda li qed imorru għal nies ta' 20, 25, kważi 30 sena ilu. Għandhom problema. U dik il-problema mhix biss problema tal-Partit Nazzjonalista, hija problema ta' Malta. Xi ħadd irid idendel il-ġonġol u rridu nibdu niddiskutu kif irridu ntejbu l-kondizzjonijiet biex nħajru aktar nies ta' stoffa jekk jista' jkun l-aħjar imħuħ fil-pajjiż biex jimxu lejn il-politika. Il-politika mhijiex xi ħaġa maħmuġa. Kien hemm min qed jipprova jpenġi il-politiċi kollha huma maħmuġin. Il-politika mhix xi ħaġa maħmuġa. Il-politika hija passjoni ta' ħafna minnha, imma l-politika hija wkoll mezz ta' kif wieħed jaqdi lill-pajjiż, mezz ta' servizz. Importanti li niġbdu l-aħjar imħuħ. U waqt li tajjeb li l-politiċi jkunu skrutinizzati mill-Kummissarju tal-Istandards Pubbliċi, mill-istituzzjonijiet, mill-Parlament, mill-Media, mill-Banek, minna stess, importanti da biex dejjem nżommu lil nafusna retti. Imma importanti wkoll li nirranġaw il-kondizzjonijiet ta' min ikun fil-politika, ħalli l-politika tattira l-aħjar nies, tattira nies li kapaċi jiddedikaw ħajjithom lejn il-politika minn mindu jkunu żgħażagħ sakemm jibqgħu b'saħħithom biex jaħdmu, ħalli pajjiżna dejjem jimxi l qudiem. Dak il-pass hemm bżonn li nagħmluh. Il-partit tagħna huwa partit kbir, huwa partit glorjuż, huwa partit rebbieħ, huwa partit b'istorja sabiħa u b'saħħitha. Ir-responsabilità llum taqa' fuqna biex dan il-partit nżommuh glorjuż u nżommuh fit-triq it-tajba. Taqa' fuqna. Kollha kemm aħna ġod il-Kamra. Importanti li konna partit nadif,
importanti li konna partit b'saħħtu, importanti li konna partit maqut biex nkomplu nistgħu nigvernaw dan il-pajjiż, biex nkomplu ntejbu s-servizzi tas-saħħa, biex nkomplu nirranġaw l-ambjent li ngħixu fih u li jgħixu fih uliedna, biex nkomplu nkabru l-infrastruttura u nirranġaw l-infrastruttura tal-pajjiż, biex nkomplu ntejbu l-ekonomija u nżidu l-pensjonijiet u nżidu l-pagi tal-ħaddiema tagħna, biex nkomplu nagħtu l-aqwa edukazzjoni lil uliedna u lil min għad irid imexxi dan il-pajjiż warajna. Huwa importanti li naħdmu l-kol flimkien, illi nkunu aqoċċa, illi nkunu maqudin, ħalli l-kol kemm aħna nibqgħu gburin li aħna Maltin, nibqgħu gburin li aħna Laburisti. Grazzi. Deputat Mexxej Dr. Chris Fern. Issa nsejjaħ il-President tal-Partit Perit Daniel McCullagh. Nirringrazzja lil sħabi tal-interventi tagħhom. Illum qegħdin hawn fl-ogħla organu ta' dan il-partit għal numru ta' raġunijiet. Il-koll raġunijiet li jagħmlu dan iż-żmien li ġej wieħed eċitanti għal dan il-partit. L-aħħar li konna hawnhekk kien f'kuntest differenti. Żminijiet partikolari ħafna għal kull partit politiku li għaddi minnhom. Konna qsamna l-istess ħsieb. Naħseb kont xrobtilkom moħħkom. Ngħid li rrid nara rebbieħ wieħed il-Partit Laburista. Kien hemm uħud li rawni bħala idealist jew ottimist iżejjed. Illum nistgħu lkoll ngħidu b'ċertezza ma rebaħ il-Partit Laburista u rebħet Malta. Ħaddieħor jirrakkonta issegwuhom kif jipprova jaħdem u jtuħ il-gambetti u d-daqqiet ġol-aksa. Aħna l-unika daqqa li tajna kienet daqqa tit il-xulxin u dak li kisser il-ħaddieħor aħna ħriġna minnu aktar b'saħħitna. U dan grazzi għalikom. Dan grazzi għalikom. Għandna l-kol għalfejn nkunu gburin ħafna b'xulxin u b'dak li għamilna flimkien. Nieħu din l-opportunità wkoll b'referenza għal dak li ħabbarna l-bieraħ sabiex nirringrazzja mill-qalb lil Leander Balzan tax-xogħol enormi li għamel f'dan il-partit bħala direttur tal-komunikazzjoni. Wieħed mill-eroj siekta ta' dan il-moviment. U nawgura lil sieħbi Ronald Vassallo li ta' 23 sena ser jieħu fuqu din ir-responsabilità u m'għandix dubju li ħajkun suċċess kif diġà wera fis-snin li għaddew u kif kien għal Leander. Kosux, ħaddieħor ifittex is-soluzzjonijiet fir-riċetti tal-bieraħ u aħna nħarsu l-qudiem fil-kwalità kbira eċċezzjonali ta' talent żagħżugħ li għandu dan il-partit f'kull livell. Ir-raġunijiet li qegħdin hawn għalihom illum ħanaqsamhom f'erba'. Imma affarijiet li semmew qabel mhux ħanoqgħod nirrepeta ħafna, imma affarijiet naħseb li għandi nenfasizza fuqhom ukoll. Qegħdin hawn biex intelqu l-proċess li bih infakru il-100 sena mit-twaqqif ta' dan il-partit. Partit li kellu rwol enormi fl-iżvilupp ta' pajjiżna. U minn hawn inselmu b'rispett, bi gratitudni il-dawk l-eluf li ġew qabilna, dawk li għadhom magħna, dawk li ħallewna, dawk li ħut minnhom qegħdin hawn magħna dalgħodu u ngħidulhom grazzi kbira tax-xogħol u l-viżjoni kbira li kellkom. Grazzi tal-li f'dan il-pajjiż kull tifel u tifla jitwildu x'fqar jew sinjuri għandhom aċċess għall-aqwa edukazzjoni b'mod ugwali u bla ħlas. Grazzi tal-li l-kura ta' saħħitna ma nħallsux għaliha u għandna l-aqwa servizz possibbli. Huwa dritt li ngawdu minnu l-koll. Minkejja li fadal ħafna x'namlu, grazzi tax-xogħol li sar biex bejn is-sessi tibda tirrenja l-ugwaljanza. Grazzi tal-li ħdimtu biex iddaħħlu l-kunċett li kif qalet Mirjam, kulħadd jaspira li jkollu is-saqaf tiegħu fuq rasu.
Grazzi tal-li pajjiżna seta' jsir stat aktar sekulari fejn l-istituzzjonijiet rispettivi jgħixu flimkien imma f'distinzjoni netta. Grazzi tal-li l-ħaddiema, il-pensjonanti, il-persuni b'diżabilità u anka tfal ingħataw drittijiet li qatt m'eżistew qabel, drittijiet f'pajjiżi ferm ikbar minna daħlu ħafna snin wara. Grazzi tal-li sħabi li huma gays setgħu jibdew jgħixu f'pajjiżhom f'relazzjonijiet ta' mħabba mingħajr ma jkunu meqjusa kriminali u issa jistgħu jiċċelebraw imħabbithom b'mod ugwali f'soċjetà ferm aktar miftuħa. Grazzi tal-li mxejna minn ekonomija bbażata fuq il-gwerer għal repubblika mibnija fuq ix-xogħol. Grazzi tal-li ħdimtu biex il-ġenerazzjoni tiegħi se tgħix pajjiż li kien aħjar minn dak li trabbejtu fih intom. Dan kollu u ħafna aktar li ma semmejtux nagħtuh ġieħ u nfakruh. Imma u din twassalni għat-tieni raġuni li qegħdin hawn għalija llum. Fil-waqt li nfakru l-passat, l-obbligu ewlieni tagħna huwa li flimkien infasslu l-futur. U għalhekk li matul din is-sena ser inkunu għaddejjin bi proċess ta' tiġdid fuq kull livell. Għandna ħafna tajjeb. Minn hemm nitlaq, ħafna għandna tajjeb. M'hemmx bżonn rivoluzzjonijiet kif qed isemma ħadd ieħor. Aħna ħanaħdmu biex inġeddu. Nibdew mill-aspett politiku. Inħarsu lejn il-prinċipji li għalihom twaqqafna bħala partit. Kif evolviet is-soċjetà, x'qed nagħmlu tajjeb, x'nistgħu nagħmlu aħjar, x'qed nagħmlu ħażin. U kif dawn il-prinċipji huma riflessi fil-kuntest tal-lum u ta' għada. U nsemmi xi eżempji nħarsu lejn il-qasam tax-xogħol, l-ekonomija ta' pajjiżna, li l-futur tagħha bħal passat riċenti huwa konfermat bħala wieħed pożittiv ħafna. Ir-realtajiet u l-isfidi ġodda li għandna, kif ser nkomplu nindirizzawhom? Il-kundizzjonijiet tax-xogħol, it-tip ta' xogħol, l-aċċess għas-suq tax-xogħol, id-drittijiet ugwali, xogħol li jagħti ħlas xieraq u ndaqs. Ir-robotika fl-industrija, xi ħaġa li jekk inħarsu lejn id-dibattitu fuq livell Ewropew, partiti anke soċjalisti bħalna di jarawha bħala theddida. Aħna naraw fiha opportunità għal impjiegi ta' aktar kwalità. Kif ħataffettwa s-suq tax-xogħol illum 5-10 snin oħra? Nitkellmu wkoll fuq l-immigrazzjoni. Ħanitlaq imma bi preambolu ċar. Għalija ma tistax tkun laburist u tkun razzist. Ma joqgħodux fl-istess sentenza. Għalija li tobot għabbażi ta' razza jew kulur tal-ġilda huwa sintomu ta' ignoranza grassa. U qed inkun jiebes għax hekk naħsibha fuq dal-affari. Imma lanqas ifisser li kull min tikkonċerna ħlixu tal-immigrazzjoni huwa razzist. Ma naqgħux fin-nassa li partiti politiċi bħalna spiċċaw fl-irrilevanza għax ma tkellmux dwar dak li jikkonċerna n-nies. Mbagħad jiġu l-elezzjonijiet tal-MPs u kulħadd jiskanta għax il-lemin estrem jolli rasu, dejjem qisna skoprejna l-Amerika naraw il-graf tiela. Niskantaw għax il-poplu Ingliż ivvota l-Brexit. Dawn huma reazzjonijiet għall-istituzzjonijiet li n-nies iħossu li mhumiex jirrappreżentawhom. Ma jfissirx laqqas li għandna nkunu populisti. Iżda fejn jidħol il-politika tal-immigrazzjoni rridu nkunu realistiċi, sodi u fuq kollox dejjem umani. Aħna pajjiż membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea u l-eqreb pajjiż Ewropew lejn il-kontinent Afrikan. Irridu nagħmlu distinzjoni netta bejn il-fenomenu tal-immigrazzjoni irregolari u l-immigranti infushom li huma tad-demmu l-laħam bħalna wkoll. Il-politika Ewropea fuq is-suġġett imma żgur mhux waħda sostenibbli u fl-opinjoni tiegħi ċara li falliet. Ma jistax ikollna sitwazzjoni li tħalli suq ta' traffikar uman jiżviluppa u nibqgħu nillapazzaw qisu ma jiġri xejn. Ma jistax ikun li qisu aċċettat li għandek nies jaqsmu l-Mediterran fuq ċatra u mbagħad noqogħdu niddiskutu s-salvataġġ mill-għarqiet. Eluf mietu fil-baħar li minn hawn ftit xhur oħra aħna
immorru nomu fih biex niddevertu. Bħala razza umana fuq livell globali misna nistħu l-koll. Żviluppat kultura ta' indifferenza għal traċedji li jiġru madwarna. Dan suġġett vast, sensittiv u li jġib ħafna emozzjonijiet miegħu. Iżda fil-waqt li l-aspett uman għandu dejjem jibqa' l-prijorità, ma nistgħux inħallu l-madmad tal-korrettezza politika jimpedina milli niddiskutuh biex din is-sitwazzjoni tinbidel. Suġġett ieħor li jġib il-kontroversja kultant, l-infrastruttura u l-Ministru ma' ġenbi. Gvern Laburista qed jagħmel bidliet kbar f'dan l-aspett. Bidliet li qed isiru b'ritmu maġġel għax hemm pjanar u rieda. Ritmu li kien hemm bżonnu biex jimla l-vojt laħal ħadd ieħor għal snin twal ukoll. Ħa nagħmel referenza għal proġett speċifiku tas-Central Link li jiena niddikjara li jiena wieħed minn dawk li naqbel ħafna miegħu. Naqbel mhux b'kapriċċ jew x'qed jagħmlu dan il-gvern, iżda xi huwa meħtieġ. Għax min irid ikun onest jaf li dan il-proġett ilu meħtieġ u mbassar li jsir għal 20 ta' snin. Ma nħarix leħ f'iżolament nara l-opportunitajiet li jista' joħloq. Fil-preżent, iċ-ċentri tal-irħula ta' Ħattart ħal Balzan u Ħallija huma ħafna mill-ħin fgati bit-traffiku l-karozzi għax l-infrastruttura arterjali mhijiex adekwata u kulħadd tifittex li għaddi minn hemm biex minn għalina nsibu shortcuts. Ovvjament neħlu xorta. Qed nitkellmu fuq l-irħula li ċertu toroq fil-qalba tagħhom biex tgħaddi minnhom vettura fejn hemm bankina x'hemm fejn m'hemmx, titla' fuqha bil-fors bil-karozza biex tgħaddi. Ċentri storiċi, antiki, mill-isbaħ li qed gawdew minn nies ġeneralment darba fis-sena, fil-festa tar-raħel. Ġara darba ħajkollna l-infrastruttura adekwata, dawn iċ-ċentri rridu nħarsu li jibdew jingħataw lura lin-nies u m'għandniex għalfejn nivvintaw ir-rota. Hemm ħafna case studies postijiet qrib tagħna hawn ħafna għodda fejn it-traffiku fiċ-ċentru tal-irħula jkun limitat f'ċertu ħin iva, magħluq ukoll jekk hemm bżonn. Tingħata priorità lir-resident, ikollna aktar żoni pedonali. Jekk hemm bżonn iva jien li qed insuq ikolli ndur dawra ftit itwal biex il-pjazza jitgawdew min-nies, mit-tfal. Jien li qed insur raħal jew belt nipparkja fil-periferija taċ-ċentru u nimxi ġiex passi. Dawn huwa l-ambjent li ngħixu fih kuljum u qisna kuntenti l-koll. Ħafna drabi għall-ass nagħtu priorità l-vetturi flok li nfusna wara kollox. Proġett ieħor li noħlom li nara jsiru ħadd gost naqra li l-gvern qiegħed f'kuntatt mal-periti li proponewh u għadak ta' Triq Sant'Anna l-Furjana. Fil-waqt li nifhem li hemm sfidi kbar u ħafna studju li jridu jsiru. Proġett li kieku jibdel totalment il-fiżjonomija tad-daħla tal-kapitali tagħna u tal-belt tal-Furjana u jagħti spazju enormi lin-nies li pajjiżna ma jistax jitgawda. Dawn huma kunċetti li qegħdin fil-manifesti tal-Partit Laburista tal-Kunsilli Lokali ta' Mejju li għadda. Dawn it-temi ma' ħafru oħrajn kif semmew anka sħabi, inkluż is-saltna ta' dritt, inkluż ir-riformi kostituzzjonali ħajkunu fuq l-aġenda ta' diskussjoni fix-xhur li ġejjin bħala parti mit-tiġdid politiku li rdu nagħmlu flimkien. U ma' t-tiġdid politiku jiġi dak strutturali, organizzattiv u anke statutorju. It-tielet raġuni għalfejn qegħdin hawn illum. Bħala partit għandna pedamenti sodi ħafna. Dan grazzi għalikom kif ġaet. Jista' jkollok 1000 struttura fuq il-karti li jgħattuha minn ħaddimhom u dan ħadd li fintom. Imma hemm bżonn inkomplu nevolvu. L-aħħar li poġġejna bil-qiegħda biex nitkellmu b'mod wiesa dwar dan kien fl-2008. Għamilna hekk wara 3,000 elettorali. Għamilna dan għax ma kenniex għażla oħra. Jekk ridna nibqgħu rilevanti. Illum għandna kuntest differenti. Mhux ser nagħmlu dan għax sfurzati nagħmluh, għax m'għandniex għażla, imma x'nemmnu li rridu nkomplu niġġeddu. Għax nemmnu li l-bidla hija essenzjali biex nibqgħu rilevanti. Irridu nħarsu lejn dak li għandna naraw il-ħafna li ħadem tajjeb kif jista' jitjieb, x'mhux qed jaħdem u kif ukoll x'hemm bżonn ġdid, kif semma anke il-Viċi Prim Ministru qabli fid-diskors tiegħu. It-tagħlimiet li ħadna fl-aħħar 12-il sena kif ħajkunu riflessi fil-modus operandi tagħna? Kif ħajkonna strutturi u regoli li jirriflettu aktar realtà ta' partit fil-gvern? Kif ħansaħħu iċ-checks and balances għal kull wieħed u waħda minna minn fuq s'isfel?
Dawn huma d-domandi li rridu nagħmlu. Ħajkunu xhur impenjattivi dawk li għandna qudiemna, imma jiena ċitat biex nitilqu. U apparti niċċelebraw dawn il-100 sena li għaddew, tinstama bombastika. Imma nibdew nħejju triq għal 100 sena li ġejjin għal dan il-partit. U ngħaddi biex nikkonkludi. Ir-responsabilità fuqna l-koll hija waħda kbira, ħbib tiegħi. Is-sitwazzjoni fl-oppożizzjoni tagħmel din ir-responsabilità akbar. L-oppożizzjoni imma tirrealizza li hija għandha dmir x'taqdi, għandha dmir kostituzzjonali. Hemm deċiżjonijiet li jridu jittieħdu u għandna pajjiż li l-koll obbligati li narawh ikompli miexi l qudiem. L-oppożizzjoni ma tistax tibqa' tikkustinja fuq elezzjoni ta' kap għal sentejn tlieta. Dal-partit għadda minna riċenti. Kellna 6 ġimgħat kampanja, għamilna xogħolna b'mod serju, għamilna elezzjoni, ħareġ riżultat u 12 siegħa wara konna l-padiljun nassistu għall-ewwel diskors ta' Robert Abela. U komplejna mixin il-qoddim. Fuq Robert, wara dan ix-xahar issa nista' ngħid ħafna. Ħafna pożittiv. L-aktar affarijiet li laqtuni l-abilità li jisma', saqajhom kaħliem mal-art, rieda tal-azzar li jkompli jmexxi dan il-pajjiż il qudiem. U fuq kollox anke b'mod personali, il-mod kif jimla bl-enerġija lil dawk li jaħdmu madwaru. Ħaningħaqad ma' punt li semmit Desiree. L-obbligu tagħna l-koll huwa li ngħinuh imexxi. Ngħinuh mhux billi noqogħdu ninċensawh, mhux billi nitfgħu kollox f'ħoġru. Ngħinuh billi kollha kemm aħna nagħmlu xogħolna. Sempliċi ħafna. L-avversarji tagħna ħelwin wisq. Tan-nett il-bieraħ qalulna u nikkwota kelma b'kelma. Diversi delegati laburisti qed jgħidu li Robert Abela mhux kapaċi jmexxi. Jien qed ħansib nofsa la vojta dal-għodu. Mela Robert Abela skont huma ma jafx imexxi. Wara 4 ġimgħat fil-kariga ħareġ servej fuq gazzetta u dak li ma jafx imexxi skont huma ġabhom jitkellmu waħedhom. Wara 4 ġimgħat. Imma lilin mis-service, tafu kif naħsibha fuq is-service. Il-pols tal-poplu aħna nħossuh. X'inkunu man-nies il-ħin kollu. Fatt li l-Prim Ministru beda mill-ewwel ġranet, mill-ewwel sigħat, jieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn, biħud minnhom ibsin ħafna, bagħat messaġġ b'saħħtu mill-bidu tal-inkariku tiegħu. U l-appell tiegħi huwa fil-fatt dak. Prim Ministru, kompli ħud deċiżjonijiet li hemm bżonn tieħu bsin kemm huma bsin għal ġid ta' pajjiżna. Ħassibna miegħek, ħassibna warajk, ħassibna bl-idejat tagħna, bil-ħidma tagħna għax il-poplu Malti dak li jrid, li pajjiżna jkompli miexi il-qoddim. U nagħlaq bir-raba raġuni għalfejn qegħdin hawn. Robert, nistiednek sabiex għall-ewwel darba bħala mexxej u Prim Ministru tindirizza l-Konferenza Ġenerali tal-Partit.
Grazzi, ħbib tiegħi. Kemm inħossni emozjonat. Emozjonat fost il-qalb tal-Partit Laburista. Din il-qalb tant b'saħħitha tal-partit illi f'dawn l-aħħar ġimgħat rajna kemm hija b'saħħitha. L-imħabba li kull wieħed u waħda minna għandu lejn il-partit. L-imħabba b'saħħitha. Il-lejaltà li kull wieħed u waħda minna għandu lejn il-partit. U llum huwa ta' privileġġ u responsabbiltà li l-ewwel diskors tiegħi bħala mexxej quddiem il-Konferenza Ġenerali qed isir fil-bidu ta' vjaġġ li se jfakkar il-passat tal-Partit Laburista u li se jħejji dan il-moviment għall-futur. Ta' privileġġ għalija li llum qed naqsam dawn il-ħsibijiet magħkom. Kull wieħed u waħda minna li tiffurmaw il-Partit Laburista fl-imkien li aħna il-Partit Laburista. L-istorja l-ħidma tal-100 sena li għaddew huma l-koll grazzi għalikom. Kif se jkunu wkoll bis-saħħa tagħkom is-suċċessi u l-ħidma tal-100 sena li ġejjin. Għax dan huwa l-proġett tagħna. Bħal dak ta' ġenerazzjonijiet differenti ta' familji li jweldu proġett, jibnuh u jarawh jiżviluppa fit-tajjeb u fil-ħażin. Proġett li jħossuh u jagħmluh tagħhom, parti minn ħajjithom, li jinkwetaw fuqu, li jifirħu bih u li jaħdmu għalih. Dik hija l-ħolma tagħna. Naf li f'qalbkom għandkom ħafna memorji ta' dan il-partit. Tiftakru l-episodji tan-nanniet u tal-ġenituri tagħna li qattaw ħinijiet twal il-bot mill-familja. Jistinkaw għall-ideal laburista. Għextu u għexna fl-imkien. Avvenimenti li l-Partit Laburista kien il-katalista tagħhom. U li jitniżlu fl-istorja glorjuża Maltija. Konna hemm u tajna s-sem tagħna. Rajna bajnejna il-frott ta' dawk il-kisbiet. Imma se nieqfu hawn. La se nieqfu bil-memorji ta' missirietna u laqqas se nieqfu bl-esperjenzi diretti li kellna s'issa. Issa qed inkomplu nsaħħu lil dan il-partit biex ikun jista' jkompli jgħin lil minnu l-aktar fil-bżonn fosthom liż-żgħir u lil-batut. Dan il-partit se jkompli joħloq ix-xogħol hekk kif bl-istess mod se jkompli jsebbaħ lil Malta u lil Għawdex. Illum, intom fdajduni biex inkun magħkom bħala mexxej f'dan il-proġett. Oqgħodu fuq kliemi. Se tkomplu tisimgħu aħbarijiet pożittivi ħafna. Iva se tisimgħu b'aktar riżultati tajbin, b'aktar ġid, b'aktar fiduċja. Biex tkun taf fejn sejjer iżda, trid tkun taf u tiftakar minn fejn tlaqt. Dan il-partit twaqqaf kuntest tal kollox differenti millum. Pajjiżna kien għadu kolonja u fih kien jirrenja l-faqar, il-ġuħ u l-mart. Il-ħaddiem kien mistmer u bla drittijiet. L-edukazzjoni limitata s-sinjuri. Il-mara lanqas kellha dritt tivvota. Id-drittijiet bażiċi, dak li llum nieħdu for granted, kienu mittiefsa. Fil-waqt li l-progress soċjali, dak li jiddefinina, kien imxekkel. Kienu żminijiet koroħ, meta 4 patriotti Maltin inqatlu fl-irvellijiet tas-7 Ġunju għax jipprotestaw kontra l-ħaddiema. Ftit wara, 12 Malti kellhom ħolma ta' pajjiż li jkun favur il-kotra, mhux favur il-ftit. Riedu l-ugwaljanza flok il-mażulin. Riedu t-tagħlim flok l-injuranza. Emnu, ħadmu, irnexxew u mexxew. Inħolqot forza politika
li ridet tagħti il-pajjiż sa dakinhar servili għal barrani lill poplu tiegħu biex jitmexxa minnu stess. Forza politika li riedet li l-uliet il-pajjiż jikbru, jirnexxu u jiftaħru li huma nazzjon. Forza politika li mill-bidu nett ħadnet il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali u tal-mobilità soċjali, prinċipji li sal-lum tant għadhom eżis għalina u li jsawruna. Kien dan il-partit li ddaħħal il-pensjonijiet, il-paga minima nazzjonali, l-assistenza soċjali għal-qatt, il-children's allowance għal kull tifel u tifla, il-leave u l-benefiċċji għal-maternità, l-assistenza lir-romol u lill-persuni b'diżabilità u l-bonuses annwali lil ħaddiema kollha. Kien dan il-partit li bena ekonomija bbażata fuq il-ħiliet tal-ħaddiema. Beda jġib lejn Malta investimenti barranin bla preċedent. L-SC Microelectronics, l-Actavis, it-Trelleborg, id-Delaru, il-Playmobil, kollha niftakruhom u għadhom magħna sal-lum. Kien ifisser l-għajxin diċenti għal tant eluf. Til-forza politika qatt ma ħarset lura. Ġarret fuq spallejha ir-responsabbiltà li twettaq il-bidla f'dan il-pajjiż, dan il-pajjiż li tant inħobbu. Ma dejqet xejn, anke f'ċirkostanzi diffiċli ħafna, li tmur kontra l-kurrenti konservattivi u timbotta l-qudiem riformi li ftit kienu jemmnu li qatt setgħu iseħħu. Mill-ħelsin ta' pajjiżna sa dħul tas-servizzi soċjali f'pajjiżna. Mill-vot għan-nisa sa l-omosessualità ma baqgħetx reat. Infakkarkom bib tiegħi. Sa ftit snin ilu, mhux tant snin ilu, f'pajjiżna kellna realtà fejn l-omosessualità għax tkun omosessuali kien ifisser li tkun qed tagħmel reat. Li tista' tmur il-ħabs għalih. Dawn huma r-realtajiet li l-Partit Laburista minn dejjem iġġieled u rreżista. Deċiżjonijiet kbar u storiċi li bidlu wiċċ pajjiżna u li jollew il-fuq lill-familji Maltin u Għawċin. Dan il-partit iffaċċja perjodi diffiċli, inkluż meta niesu ġew interdetjati u mitfuna fil-miżbla. Dan il-partit għamel ukoll l-iżbalji tiegħu u m'għandniex għalfejn nistħu illi nammettuhom. Li mhux dejjem kellna raġun, imma tallimna mill-iżbalji. U din hija karatteristika konsistenti fil-partit. Li dejjem għamel u rrikonoxxa meta għamel l-iżbalji tiegħu imma tallem minnhom. U ma rrepetihomx. U hekk nerġgħu illum. Kellna l-iżbalji tagħna, għamilna l-iżbalji tagħna, għamilna ħafna ġid ukoll. Mill-iżbalji tallimna fuq it-tajjeb inkomplu nibnu. Però bwiċċna minn quddiem Bwiċċna minn quddiem nistgħu ngħidu li dejjem kellna fattur wieħed li ddistingwina minn kull forza politika oħra f'dan il-pajjiż. Li mħabba lejn pajjiżna, li mħabba lejn pajjiżna. Li mħabba lejn xulxin, li mħabba lejn ħutna Maltin u Għawċin. Li mħabba. Hekk kif kienu wkoll dan il-partit li wellet industriji b'saħħithom tal-manifattura u tat-turiżmu industriji li għadhom b'saħħithom sallum il-ġurnata. Kien dan il-partit li daħħal is-servizzi tal-edukazzjoni u tas-saħħa b'xejn. Kemm għandna xi nkunu kburin. Kif kien dan il-partit li dejjem qabeż għal Malta. Għax il-Partit Laburista bil-mexxejja kollha tiegħu li nsellmilhom u nirringrazzjahom. Grazzi wkoll lilek Joseph. Dejjem ħadem il-Partit Laburista għal Malta l-ewwel u qabel kollox.
din ma kienet ċajta jew slogan imma twemmin u konvizzjoni ta' min verament iħobb lil Malta tagħna il-koll. U ta' min verament irid jagħti l-aqwa żmien lill-ulied kollha ta' din l-art. Ħbib tiegħi, konna, għadna u se nibqgħu il-Partit Riformista f'dan il-pajjiż. Il-filosofija li tħalli kollox kif inhu qatt ma kienet tinżlilna. Li noqgħod għall-kwiet qatt ma kienx preġġju tiegħi. Aħna qegħdin hawn biex inbidlu għall-aħjar. Kien fejn diġà hemm it-tajjeb u aktar fejn seta' sar aħjar. Diffiċli kemm ikunu diffiċli d-deċiżjonijiet iridu jittieħdu. Dak li nemmnu fih. Biex tbiddel, trid il-kuraġġ, trid il-maturità, trid ukoll il-viżjoni. Dak il-kuraġġ li ftit ta' snin ilu kellna biex dan il-partit ftaħnieh f'moviment. Il-maturità li urejna meta waqqajna il-ħitan ta' madwarna, il-mentalità fortizza li kienet daħlet fina. U lqajna nies li mhux dejjem kienu jaqblu magħna, imma li l-koll għandna ħaġa waħda li tiddistingwina, li ġibna flimkien, li mħabba lejn pajjiżna. Dak iż-żmien kien hemm min tħasseb li ġej xi ħadd minn x'imkien u joħodlu postu fil-partit. Din frażi li smajniha kemm il-darba. U kien hemm ċirkostanzi fejn vera ġara hekk. Għal kull ċirkostanza meta ġara hekk jien napoloġizza. Imma llum naraw u nħossu kemm huwa pożittiv li dan il-partit kien għadu u se jibqa' miftuħ għal kulħadd. U għadu qed jiġbed aktar nies lejh, forsi aktar minn qatt qabel. Bla ma ħadd jiġi esklus jew inwarrab. Dan hu dak li nemmnu fih, li konvinti minnu li inti ma tħariss minn fejn ġejja persuna. Lejx għamlet fil-passat, lejx setet hemmnet fih qabel, imma li tkun miftuħ għal fehmiet diversi, għal diversità ta' twemmin. Diversità li tingħaqad wara tema komuni, li mħabba għal dan il-pajjiż. U kien dan il-kuraġġ li nieħdu d-deċiżjonijiet li wassalna fejn qegħdin illum. Partit Laburista illi ħafna ħasbu li fi frar kien se jkun imkisser aktar minn qatt qabel, mentri r-realtà turina li huwa maqgħutu b'saħħtu aktar minn qatt qabel. Partit Laburista li jħaddan fih lil dawk li minn dejjem kienu hemm. Imma li jfittex u jrid ukoll bħala parti sħiħa minnu lil dawk li kienu birdu mill-partit. Jew lil dawk li qatt m'hemmnu fil-partit. Kif ukoll lil dawk li qatt ma ħolmu li jkunu magħna u li llum qegħdin hawnhekk fostna. Kemm jingburi b'dan l-element fil-partit. Dan l-element illi tant aħna miftuħin għal kulħadd, ġbidna lil kulħadd magħna, ġbidna lil ħafna magħna xi ħaġa li lili verament tagħtini s-sodisfazzjon, tagħtini dik il-ħeġġa biex nibqgħu mixjin il qudiem, biex nibqgħu naħdmu, biex nibqgħu nikkonvinċu, biex nibqgħu nkunu l-partit illi huwa d-dar naturali ta' kulħadd. Partit li jiġbor fih dawn l-elementi diversi. Fejn kulħadd iżda iħossu komdu jagħti l-kontribut tiegħu. Fejn kulħadd iħossu milquh. U għalhekk illum kulħadd jaraf li dan il-partit huwa l-uniku moviment li jista' iġib u ġab l-istabbilità fil-pajjiż. L-unika garanzija tas-suċċess għal Malta u għal Għawdex. Rajna l-element riformista ta' dan il-partit fil-kuraġġ li kellna
biex mill-gvern indaħlu liġijiet ambizzjużi li mżda li kienu meħtieġa bħal dik tal-Unjoni Ċivili u żwieġ ugwali li huma modell għal kumplament tad-dinja. Ftakru, kemm sa ftit snin ilu kienu jippruvaw jumiljawk jekk tażżarda semmi dawn il-prinċipji tal-Unjoni Ċivili, ta' żwieġ indaqs. Imma aħna għax nemmnu fil-bidla, għax konna konvinti f'dik il-bidla, għax nemmnu fl-ugwaljanza, għax nemmnu li d-diskriminazzjoni m'għandix post f'pajjiżna, m'għandix post f'dan il-moviment, tħallna l-isfidi. Ikkonvinċejna dwarhom u rbaħnihom. Irbaħna sfidi illi bidlu ta' taħt fuq fejn jidħlu drittijiet ċivili. Li tant għadna konvinti fihom sal-lum, konna konvinti fihom, għadna llum konvinti fihom u fadal iżjed x'nagħmlu. Ma nistgħux inkunu aħna aktar l-istat riġidu li jiġġudika l-għażliet personali tan-nies, imma rridu nkunu pajjiż ħanin li jħalli lil kulħadd fil-libertà tiegħu. U min hu biex jibni l-familja tiegħu u jgawdi l-ħajja mal-eżist tiegħu. Xorta waħda, għamilna ħafna. Iżda ma nistrieħux fuq is-suċċessi tagħna. Fil-mument li tieqaf tistrieħ fuq is-suċċessi tiegħek minn hemm li tibda tmur lura. Kif naraw riżultat pożittiv, mhux ngħidu li wasalna, imma mill-għada stess nibdew naħdmu biex intejbu dak ir-riżultat. U meta niksbu dak ir-riżultat aħjar, nerġgħu naħdmu biex intejbu u nkomplu ntejbu. Din hija l-bażi li fuqha huwa mibni dan il-moviment. L-għaġġ, il-ħeġġa, l-ambizzjoni li nibqgħu dejjem mixjin il-qudiem. Bekk u għalhekk sirna d-dar naturali tal-Maltin u l-Awċin. Għax jaraw fina gvern li jmittonqu għax-xogħol. Ta' kuljum għal uliedna. Għal ulied dan il-pajjiż li tant aħna kburin bih. Bl-istess mod, ma ħnet nagħmlu xejn speċjali wara kollox, bl-istess mod li l-familji tagħna jaħdmu lejl u nar biex jagħtu ħajja aħjar lil uliedhom. Dik aħna nagħmluha wkoll fuq livell ta' gvern. U huwa għalhekk li l-Partit Laburista, l-Gvern Laburista żviluppa l qudiem bħala l-uniku moviment li jista' verament ikompli jsostni it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna. Inħarsu lura, mhux tant snin ilu. 6 snin u nofs, ftit anqas minn 7 snin. Fejn konna din fl-2013? Minn fejn tlaqna? Għax biex tapprezza dak li għandna llum, trid bil-fors taraf minn fejn tlaqt. Għax illum faċli tiċċelebra s-suċċessi, imma tittara wkoll minn fejn tlaqt. Biex tara kemm ikun akbar il-kobor ta' dawk is-suċċessi. Nfakkarkom f'Marzu tal-2013 konna fi proċedura ta' excessive deficit procedure. Tiftakruha din il-kelma. Kemm kienet ġabed dwejjaq fina, kemm kienet ġabed dwejjaq fil-pajjiż. Inċertezzi fin-negozju tagħna. Tiftakru kemm kien jinħass sens taqtih il-qalb. Hemm konna fl-2013. Ġew kbar li nfakkarkom x'kienu jgħidulna. Issa jħallsu għalih u li tuliedna. Tiftakruh dan il-kliem? Mhux tant snin ilu ħbib tiegħi? Inqas minn 7 snin ilu. Kumpaniji jalqu l-bibien, kumpanija waħda wara waħda li talaq il-bibien. Rata tal-qat, għoli ħafna. Impjiegi ta' ftit valur, dak li kellha. U kienu jgħidulna, kellhom il-wiċċ jgħidulna li Labour won't work. U jien ngħidilhom li it worked and it will keep on working. Mhux tal-li will keep on working, tal-li llum aħna pajjiż tal-A+. Ekonomikament aħna A+. Ħloqna klima ta' fiduċja fil-pajjiż li ssarfet f'investiment lokali u barrani bla preċedent. Li rriżulta f'ġid akbar għal familji u n-negozji kollha tagħna. Fl-aħħar 4 ġimgħat biss ħaniġu għallum issa ħarġu 5 istituzzjonijiet. Fitch, DBRS, Moody's, il-Fond Monetarju Internazzjonali u anke l-Kummissjoni Ewropea. Jikkonfermaw li din is-sena u s-sena d-dieħla Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost l-ekonomiji kollha Ewropej.
x'ma tkunx gburi ħbib tiegħi. Ratings tant pożittivi u stabbli għal pajjiżna li jimlew b'kuraġġ li tibqa' taħdem bis-saħħa, tibqa' taħdem b'konvinzjoni ħalli nibqgħu naraw lil pajjiżna dejjem tiela l fuq. Fil-waqt li ħadd ieħor kien qiegħed imaqdar u jbeżza, l-esperti internazzjonali baqgħu jaraw f'Malta dak il-pajjiż tas-surplus, b'suq tax-xogħol b'saħħtu, u bil-qat ikompli jinżel fl-aktar livelli baxxi fl-istorja ta' pajjiżna. Dawn l-istituzzjonijiet li llum qed jiċċertifikaw li fi snin reċenti Malta saret gawdi minn track record b'saħħtu u konsistenti. Mill-bidla tal-gvern fl-2013, it-tkabbir ekonomiku kien aktar minn 3 darbiet akbar mill-medja taħt iż-żewġ amministrazzjonijiet preċedenti. U frott tal-għaqal fit-tmexxija tal-fondi pubbliċi, il-pis tad-dejn nazzjonali qed isir fost lanqas fl-Unjoni Ewropea. U bekk pajjiżna se jkun f'pożizzjoni tajba biex ikompli jaffaċċja l-futur. Rajna kif ix-xahar li għadda, f'Jannar li għadda, ħareġ tħarriġ ieħor tal-Kummissjoni Ewropea li kkonferma li l-fiduċja ekonomika fost il-familji u negozji f'pajjiżna kienet kważi 10% aħjar minn dak osservat fix-xahar ta' qabel, f'Diċembru tal-2017. L-aktar minħabba sentiment pożittiv fis-settur tas-servizzi u tal-bejħ fil-ħwienet. Dawn huma aħbarijiet li lilna tant jagħmluna kburin. Il-familji Maltin u Għawċin baqgħu fost il-ftit fl-Ewropa li jgħidu u jemmnu li l-qagħda finanzjarja tagħhom se titjieb. Dan kollu jfisser li wasalna, ifisser li mxejna ħafna l-qudiem. Imma li fadal ħafna xi jsir. Nafu, nifmu u naċċettaw li fadal pockets fis-soċjetà tagħna li għadhom mhux iħossu daqstant il-benefiċċji ta' tkabbir ekonomiku. Konxi li tkabbir ekonomiku ġab miegħu innifsu sfidi ġodda li rridu nindirizzaw. Fosthom il-prezz tal-kirjiet u l-piż miżjud fuq l-infrastruttura, riżultat ta' żieda fil-popolazzjoni biex tlaħħaq mad-domanda tax-xogħol. Però qegħdin iffukati fis-soluzzjonijiet. Aħna ma nħarsux lejn problemi, kif qal tajjeb Daniel, imma nħarsu lejn sfidi. Inħarsu lejn sfidi b'ambizzjoni. Nemmen li rridu niżviluppaw l-attitudni li minn suq ta' pro-business nimxu lejn suq li huwa pro-market, fejn assiguraw is-sostenibilità tar-ritmu b'saħħtu li qbadna. Mhux li naqsu r-ritmu, imma li nsostnuh biex is-suċċess tal-lum ma jibqax suċċess tal-lum, imma nibqgħu ingawdu ħada, pitada u pitpitada. Se nsemmi kienu kolli jien. Irridu nkomplu ninvestu fl-infrastruttura ta' pajjiżna, kburi bil-ħidma tiegħek. Sfida kbira li tħallna liha bla preċedent u li se nkomplu nwettquha b'investiment bla preċedent. Fejn kulħadd jista' jara b'għajnejh ix-xogħlijiet li saru u li għadhom qed isiru fosthom fit-toroq tagħna. Fejn diġà beda jinħass l-effett pożittiv. Fadlilna x'nagħmlu, beħsibna nibqgħu nagħmlu iżjed. Hekk jimxi gvern li huwa fiduċjuż fl-abbiltajiet tal-poplu tiegħu. Hemm bżonn ukoll iżda li niddiversifikaw f'aktar niċeċ ekonomiċi, f'aktar setturi ekonomiċi, f'industriji u teknoloġiji ġodda. Mhux biss dawk li Malta qed diġà timraħ sew fihom, fosthom l-artificial intelligence, l-e-sports u l-video game development u fin-knowledge-based economies bħal maħna diġà qed nagħmlu, imma f'industriji oħrajn, f'niċeċ oħrajn tal-ekonomija tagħna biex ikollna aktar talent f'pajjiżna, b'ekonomija aktar diversifikata. Irridu nesploraw ukoll setturi aktar ġodda bħal-hekk imsejħa ESG, l-Environmental, Social and Governance, li ħafna iqisu bħala l-klassi moderna fid-dinja tal-investiment. Imma aħna ffukati bekk li nħarsu b'din il-viżjoni lejn dawn in-niċeġ ġodda, lejn dawn is-setturi ġodda. Iva, dawn huma l-isfidi li nafu bihom, li nħarsu lejhom b'entużjażmu, li nħarsu lejhom b'viżjoni miftuħa. Għaliex nafu li aħna l-unika moviment li jista' jindirizza dawn l-isfidi. Għax aħna biss nofru l-istabbilità
u l-ħila ta' tim ta' nies maquda u ffukati fuq il-ħidma tagħhom. Nirringrazzja hawnhekk lill-grupp parlamentari kollu, lill-kabinett tal-Ministri, tal-għajnuna li nsib minn għandhom f'kull waqt, tal-ħidma tagħhom, tal-impenn tagħhom, tad-dedikazzjoni, tal-lealtà li sibt minn għandhom f'dan l-aħħar xahar. Verament gburi bikom u rikonoxxenti lejkom. Fikom sibt spalla għal pis li waħdi kien ikun diffiċli biex nerfaw. Bikom miegħi nibqgħu għaddejjin u mexjin il-qudiem b'saħħa li ma bħala. Il-Partit Laburista llum huwa l-uniku moviment tat-tisħiħ soċjali. Wara friża ta' 25 sena, ħlifa żieda statutorja tal-kola, kellna nkunu aħna li nżidu l-pensjonijiet għal 5 darbiet konsekuttivi. Din is-sena se tkun qed tingħata l-akbar żieda fil-pensjonijiet tagħna fl-aħħar 40 sena. Wara friża taħt amministrazzjonijiet preċedenti kellu jkun dan il-moviment li ġab lill-imsieħba soċjali kollha flimkien biex jaqblu fuq żieda fil-paga minima. Tgħiduli biżżejjed? Ngħid illi sodisfatt li mexjin fi triq it-tajba. Imma fadal xi jsir. Imma bdejna dan il-vjaġġ u rnexxilna naslu sal-punt li persuna issa ma tistax tagħmel aktar minn sena waħda fuq il-paga minima. Dan huwa l-moviment li f'7 snin bena tandjar residenzjali fil-komunità biex il-persuni b'diżabilità jgħixu ħajja indipendenti u l-ġenituri tagħhom iserħu rashom minn uliedhom f'każ li jiġu neqsin huma. Mijiet ħarġu jaħdmu b'dinjità bis-saħħa tal-infurzar tal-liġi li kumpaniji ta' ċertu daqs iridu jimpjegaw persentaġġ ta' persuni b'diżabilità magħhom. Xi ħaġa li rnexxiet. U min minħabba diżabilità severa ma jistax jaħdem illum qed jirċievi l-ekwivalenti tal-paga minima. Aħna l-uniku moviment tat-titjib soċjali għaliex qed ngħinu bħal qatt qabel lill-familji tagħna. Insemmi aktar inizjattivi li ħadna. Tista' tibqa' dejjem ma tiqafx dan kollu f'perjodu ta' 7 snin. Child care b'xejn għal kulħadd. Għajnuna għal min se jixtri l-ewwel u t-tieni proprjetà tiegħu. Ir-rifużjoni tat-taxxa għal kull min jaħdem. Trasport b'xejn għat-tfal kollha tal-iskola. Żieda fiċ-children's allowance, it-tneħħija tal-miżati għall-eżamijiet tal-mezzek. Eliminazzjoni tal-mediċini out of stock. Trasport pubbliku b'xejn għaż-żgħażagħ, għal persuni b'diżabilità u għal ħafna anzjani. U bonus għal kull min ikollu wil ġdid. Dan mhux qed ngħidhom jien, daw esperjenzajtuhom intom. Dawn esperjenzhom il-poplu Malti u Awċi. Tant miżuri li wiżnu lill-poplu tagħna. U bekk ħloqna middle class ġdida. Billi tuża l-ekonomija b'saħħitha li tkun ħloqt fil-pajjiż u lill-eluf u eluf ta' familji tgħidilhom ejjew għandna. Ħaqkom din l-għajnuna. Qumu fuq saqajkom u imxu l-qudiem. Dak huwa dan il-partit, dak huwa dan il-moviment. Dik hija l-viżjoni u l-ambizzjoni li għandu dak il-moviment. Fil-waqt li nifhmu wkoll li fadal numru ta' familji fir-riskju tal-faqar minkejja dawn il-miżuri b'saħħithom li daħħalna. U għalina il-faqar qatt ma ngħidu li huwa perċezzjoni. Nirrikonoxxu li teżisti din ir-realtà soċjali, li taħdem kemm taħdem tibqa' problema diffiċli biex tindirizza, però maħnissa naqtaw qalbna. Rikonoxxenti tal-problema, arafnija
warrabna lajta li kellhom qabilna li l-faqar hija perċezzjoni, ta' żgur meta inti tkun komdu tgħid il-faqar huwa perċezzjoni, ma aħna differenti. Aħna sensittivi għal bżonn taż-żgħir, sensittivi għal bżonn tal-batut, sensittivi għal bżonn tal-fqir, u se nibqgħu naħdmu biex ma jkun hawn ebda tifel jew tifla f'pajjiżna li jgħix jew tgħix fil-faqar. Min hemm irridu nibdew? Li l-itfal tagħna, il-ġenerazzjoni li ġejja, permezz tal-edukazzjoni ntuhom l-għodda kollha biex jikbru f'żgħażagħ u adulti ta' suċċess. Nifhmu li fil-waqt li għandna 80% tal-popolazzjoni tagħna li huma sidin ta' djarhom, hemm 20% li ma jgawdux jew jistgħu ma jgawdux minn housing li huwa affordabbli, li għalihom il-prezz tal-kera tela l fuq. Tela l fuq f'livell li qed jagħmilha diffiċli għalihom biex ilaħqu mal-ħajja, biex ikollhom kwalità tal-ħajja tajba. Din hija realtà li aħna nifhmuha u naċċettawha. Bħalissa għandna aktar minn 1000 unit li qegħdin jinbnew. Qed nikkonvertu wkoll proprjetajiet dilapidati f'housing soċjali għal min jiflaħ l-inqas fi proġetti sbieħ ta' riġenerazzjoni soċjali. Imma fadal iżjed xi jsir. Fadal iżjed xi nagħmlu. Irridu nassiguraw f'dan il-pajjiż tant sabiħ li aħna ngħixu fih li l-housing ikun verament affordabbli għal kulħadd. Li kulħadd igawdi minn dak id-dritt bażiku li jkollu saqaf diċenti fuq rasu. U rridu nkunu kommessi li din l-isfida ma taħrabx minn taħt idejna. Jien ma ngħidx bħal kap tal-oppożizzjoni li bħal ta' xifhem ftit ta' żmien ilu li se jagħti dar lil kulħadd. Jekk iwejjed hekk ma nkunx realistiku, inkun populist u ma nkun saqajja mal-art. Però jien saqajja mal-art. U wieħed biss li bil-proġetti kollha li tħallna lihom u bil-liġi l-ġdida tal-kera li diġà minkejja li ilha biss ftit ġimgħat fis-seħħ bdiet tħalli impatt pożittiv. Anke jekk nifhem li hemm xi ilmenti dwar partijiet minnha li jien nibqa' lest li nisma' u li niddiskuti dwarhom u jekk ikun hemm bżonn ukoll nagħmlu bidliet fejn ikun hemm meħtieġ li imma b'dawn il-miżuri magħdudin flimkien se nkunu qegħdin noħolqu suq li hu wieħed aktar ġust u li jkompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Għaliex ma tistax inti tkun partit imsejjes fuq il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali jekk ma tkunx temmen li żieda fil-pagi hi meħtieġa t-titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-housing affordabbli u t-titjib fil-pagi. Ma qudin flimkien, katina waħda għal min jemmen, għal min għandu ruħ soċjali, għal min jemmen fil-prinċipju tal-ġustizzja soċjali, għal min jemmen ukoll fil-prinċipju tal-mobilità soċjali. Dawk il-prinċipji bażiċi li l-antenati tagħna mit-sena ilu kellhom il-ħolma illi jwaqfu lill-Partit Laburista biex ikun jista' jsaħħaħ dawn il-prinċipji. Illum aħna għandna d-dmir, għandna l-obbligu li dawn il-prinċipji inkomplu nsaħħuhom. Fost l-oħrajn billi jiddaħħal il-kunċett ta' ħlas indaqs għal xogħol ta' valur ugwali. Semmija Chris qabli, ili nsemmiha għal dawn l-aħħar 3 snin issa, dan huwa l-pass li jmiss. Miżura soċjali, forsi aktar milli waħda ekonomika, għax tagħti dinjità lil ħaddiem. Ma nistgħux aħna naċċettaw iżjed li jkollna realtà fix-shop floors tal-fabbriki tagħna, f'security guards fuq postijiet tax-xogħol oħra, fejn żewġ persuni fl-istess lan tax-xogħol qed jagħmlu l-istess xogħol, wieħed qed jitħallas tant, wieħed li qiegħed metru l-bogħod minnu qed jitħallas id-doppju tiegħu. Għax qegħdin employed, impjegati m'employer differenti. Din mhix ġustizzja soċjali. Din hija realtà li qed tweġġa' fuq il-postijiet tax-xogħol. Kommessi li nagħmlu l-bidliet kollha biex din ir-realtà tiġi indirizzata u ssir ġustizzja. U llum li għandna kważi full employment f'dan il-pajjiż li rridu naraw li kull min jaħdem fuq l-istess lan tax-xogħol u jagħmel l-istess xogħol jibda jgawdi minn dan il-prinċipju tant importanti, tant għażiż li f'dipartimenti tal-gvern diġà daħħalnieh il-prinċipju ta' ħlas indaqs
għal xogħol ta' valur ugwali li equal pay for equal work, li f'dipartimenti tal-gvern daħħalni għal dak li jolqot ħafna mill-benefiċċji, mhux għall benefiċċji kollha, u hemmhekk ukoll irridu nibqgħu għaddejjin biex jibda jestendi għall benefiċċji kollha, imma la din il-prinċipju jimxi wkoll għas-settur privat. Għaliex dak huwa li aħna nemmnu fih, dak li aħna konvinti fih. Aħna bħala partit irridu nkunu hemm għal dak it-tifel li għal raġuni jew oħra mhux isib l-appoġġ tal-familja. Għal dik iż-żagħżugħa li telqet kmieni mill-iskola u qed tħossha ta' qalura. Irridu nkunu hemm għal dak il-ħaddiem li x-xogħol tiegħu mhux qed jippermettilu jsostni lill-familja żgħiża tiegħu. Għal dik l-anzjana li l-prezz tal-mediċini huwa għoli wisq biex tlaħħaq għalih bil-pensjoni tagħha. Dawn huma ir-realtajiet li rridu nibqgħu nirrikonoxxu u nindirizzaw għax qalbna maż-żgħir, inħobbu l-batut, inħobbu l-fqir. U mill-ġdid, aħna l-uniku moviment f'dan il-pajjiż li jista' jindirizza dawn l-isfidi. Għax aħna biss noffru l-istabilità u s-serħan il-moħħ li nieħdu id-deċiżjonijiet it-tajba f'kull mument. U d-deċiżjonijiet it-tajbin toħodhom biss meta jkollok in-normalità fil-pajjiż, it-tranquillità fil-pajjiż u s-serenità. Normalità, tranquillità u serenità. Li rnexxielna nġibu lura f'dan il-pajjiż fi żmien ftit ġranet biss. Jien emmint illi kienet sitwazzjoni li ħadd tieħu ġimgħat illi ħadd tissolva. Ħadna biss ftit ġranet. Daħħalna dawn it-tliet elementi tant kruċjali, n-normalità, is-serħan il-moħħ, l-istabilità. Għaliex ħadna deċiżjonijiet korretti. Ħadna deċiżjonijiet li weġġaw lili, li weġġaw il-bqija ta' sħabi. Imma kienu deċiżjonijiet kif qal Daniel li kien hemm bżonn li jittieħdu. Li ma ħadnihomx stajna nitafġu. Ħadnihom u ħriġna b'saħħitna. U hekk se tibqa' tkun it-tmexxija tagħna. Se tkun tmexxija li tkun waħda ġusta iżda dixxiplinata. Se tkun tmexxija illi rid tirrikonoxxi il-valur ta' kulħadd li nifhmu illi iva żbalji se jsiru minni, se jsiru mill-bqija ta' sħabi. Żbalji jagħmel kulħadd. Ma jagħmel żbalji min ma jaħdimx. U aħna naħdmu ħafna. U allura żbalji se nagħmlu. Però hemm żbalji u ċertu linji li ma jinqabżux. U jekk jinqabżu ċertu linji, kulħadd jaf se jkunu l-konsegwenzi. Dik hija tmexxija li tiżgura li dak li ġara ma jerġax jirrepeti ruħu, ħalli nibqgħu mexxin il qudiem. Ħbib tiegħi dan jibqa' l-uniku moviment li ta' bilħaq u konvint li pajjiżna jixraqlu ambjent aħjar. Kritika, lajna ħafna. U kien hemm minna li nistqar kienet ġustifikata wkoll. Iżda konna aħna wkoll il-gvern illi fl-2013, ftit wara l-2013, eliminajna l-kollox l-aktar żejt li jniġġes mill-ġenerazzjoni tal-kurrent elettriku. Din kienet deċiżjoni tajba li għamlet differenza kbira fil-kwalità tal-arja tagħna. Sa ftit tal-jiem ilu rajna tnedija ta' proġett ta' 50 miljun, dak li jissejjaħ ix-shore to ship, li permezz tiegħu il-bastimenti li se jkunu qed jidħlu fil-port tagħna flok iħaddmu l-magni tagħhom fil-port waqt li qegħdin hawnhekk bil-heavy fuel oil minflok jieħdu l-provvista tal-kurrent elettriku mill-art. Dan se jwassal għal titjib enormi fil-kwalità tal-arja tagħna. Dawn huma il-proġetti li bis-saħħa ekonomija b'saħħitha f'pajjiżna qed inkunu nistgħu nresqu il-qudiem. Kif aħna wkoll il-partit li ħadna b'serjetà il-kwistjoni tas-separazzjoni tal-iskart. U għamilniha parti mill-kultura tagħna. Se nkunu l-partit ukoll li qed nagħtu lill-familji tagħna l-akbar park nazzjonali li qatt kellu pajjiżna. L-istess aħna l-moviment li se jindirizza l-kwistjoni tal-fixken tal-plastik permezz ta' skema ta' rifużjoni u li se jelimina l-użu ta' single-use plastics darba għal dejjem. L-isfidi iżda jibqgħu hemm. Imma aħna biss nistgħu nidħlu għalihom għax għandna l-viżjoni u l-ħila biex nelbuhom. Se nkunu qed nagħtu importanza sħiħa
lis-sostenibilità tal-iżvilupp. Filwaqt li nżommu r-ritmu tal-iżvilupp għaddej b'mod b'saħħtu. Huwa minnu li fi żmien ta' ekonomija b'saħħitha wieħed jistenna li jkun hemm żieda fir-ritmu tal-kostruzzjoni, fl-attività tal-kostruzzjoni. Din hija xi ħaġa tajba li jien nixtieq ninkoraġġiha. Iżda rridu nassiguraw żvilupp b'mod intelligenti li fl-aħħar mill-aħħar ma jaqbilx biss għall-pajjiż imma jaqbel ukoll għall-istess żviluppaturi. Għalhekk se nkunu gvern li jimplementa proġetti ta' urban greening biex mhux biss iż-żoni rurali tagħna ikunu mħaddra imma anke l-aktar postijiet li ngħixu fihom u ngħaddu minnhom. Se nkunu l-gvern li jwettaq xogħol ta' tisbieħ bla preċedent fil-lokalitajiet u l-ispazji miftuħa tagħna biex jitgawdew mill-Maltin u mit-turisti li jiġu jżuruna f'pajjiżna. Bħalma ħankunu l-gvern li mingħajr ma joħloq pis finanzjarju lin-nies jibda jwettaq il-bidla minn vetturi konvenzjonali għal vetturi li jaħdmu bl-elettriku biex inkomplu naslu għal arja aktar nadifa. Dan jibqgħu kollu niku moviment konvint mid-drittijiet ċivili. Ma nistgħu ninsew qatt semmejt aktar qabel fid-diskors tiegħi imma nerġa' nsemmiha għax tant huwa suġġett li huwa għażiż għaliha. X'martirju ta' qabilna kienu għaddew lil ħaddieħor lil lexieren ta' familji meta rridu jimponu il-femiet konservattivi tagħhom fuq kulħadd. Għax iridu jibqgħu imwaħħlin mal-passat. U kienu lesti, u kienu kontenti joħonqu il-kuntentizza tan-nies. Basta jimxu mal-prinċipji konservattivi tagħhom. Il-prinċipju li jemnu li huma jafu kollox, li tagħhom biss tajjeb. Aħna llum erġajna raġġ ta' tama. A beacon of hope. Kif qegħdin isejħulna mad-dinja kollha. Konna fuq quddiem-nett fit-tisħiħ ta' drittijiet ċivili u se nibqgħu inkunu hekk. Hekk kif kellna l-kuraġġ ukoll illi nkunu aħna li tajna dritt tal-vot li żgħażagħ kollha ta' 16-il sena fl-elezzjonijiet kollha. Għaliex nemnu biż-żgħażagħ, nemnu biż-żgħażagħ fil-fatti. Rajtu l-kelliema ta' qabli. X'talent, xi kwalità ta' talent għandna f'dan il-partit. Xi kwalità talent tiela f'dan il-partit. Ħadd ieħor jipriedka, aħna nwettqu. Aħna nwettqu. Kif konna aħna li daħħalna servizz ta' IVF b'xejn biex mijiet ta' kopji li kienu għaddejjin minn tant batijiet li ma setax ikollhom ulied tajnihom din l-opportunità ta' dritt tant bażiku li tista' tagħna tarbija miegħek. Dritt tant bażiku li ħadd ieħor żammu l-bot minnhom. Aħna kellna l-kuraġġ, għamilna l-bidliet u fadal iżjed bidliet x'nagħmlu fil-liġi tal-IVF. Konna l-vuċi tagħkom u se nibqgħu nkunu il-vuċi tagħkom. Fadlilna x'nagħmlu? Kommessi li neliminaw kull forma ta' diskriminazzjoni li tippersisti fis-soċjetà tagħna fuq il-post tax-xogħol. Jien allerġiku, sħabi allerġiċi għad-diskriminazzjoni. Id-diskriminazzjoni f'pajjiżna ma fadlilix post. Impenjati fil-ġlieda kontra l-vittimizzazzjoni u fil-ġlieda kontra l-kliem ta' mibeda. Għax dawn huma affarijiet li jbaxxu il-valur tal-bniedem u aħna lill-bniedem nolluh il fuq irridu. Kburi li l-poplu tagħna jemmen li aħna l-gvern li jista' jlesti lil Malta għal għada, għal aktar sfidi. In-nies jafu li pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba. L-istess kif jafu li hemm sfidi li rridu niffaċċjaw bħala poplu wieħed u maqut. Imma l-familji u n-negozji konvinti li għal dan l-isfidi hemm biss tweġiba waħda: il-Moviment Laburista. Iva, jafdaw lilna biex inżommu kelmitna, jafdaw lilna biex inwettqu, jafdaw lilna biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Ħadd ieħor illum, jiddispjaċini ngħid, jirrappreżenta biss lejra anke fosthom stess.
l-instabilità u l-konfużjoni. Lanqas għandhom idea kif se jsalvaw huma minn ġurnata għall-oħra. Aħseb wara kif jistgħu jippjanaw għas-snin li ġejjin għall-poplu tagħna. Minkejja dan, fil-waqt li hemm min qed jara il-problemi fil-Partit Nazzjonalista bħala xi sitwazzjoni li għandek torok idejk dwarha, jien nemmen li pajjiżna jixraqlu oppożizzjoni b'saħħitha. Il-Partit Laburista verament għandu lil Malta l-qalbu u konvint illi dan il-pajjiż jixraqlu oppożizzjoni b'saħħitha. U huwa għalhekk li ma nieħdux gost b'din il-kriżi fil-Partit Nazzjonalista. Aħna rridu oppożizzjoni, ma min nitkellmu, ma min nistgħu nidjalogaw, ma min nistgħu inħabtu l-idejat. Għax meta tħabbat l-idejat, meta tiddiskuti l-idejat, ittejjeb biss tista'. Ħasra. Għax hi oppożizzjoni li saħansitra għandna bżonna minħabba bidliet importanti fil-liġijiet tagħna li rridu nagħmlu fil-ġranet u fil-ġimgħat li ġejjin. Li bil-fors, għax jinsabu fil-Kostituzzjoni tagħna, jeħtieġu iż-żewġ terzi tal-Kamra. Għalhekk neħtieġu din l-oppożizzjoni b'saħħitha. Però naħseb hija xewqa illi se ndum biex naqtaħħa. Min kif qed juru l-affarijiet u min kif urew l-affarijiet f'dal ġranet. In-nuqqas ta' serjetà li jiddomina fl-oppożizzjoni llum huwa ta' għajb għal kull min wassalhom f'din is-sitwazzjoni. U onestament ħbib tiegħi ngħid, it says a lot about them. Kif jaħsbu u kif jaħdmu fil-politika. X'jaslu li jagħmlu lil sħabhom stess. Immaġinaw x'jagħmlu. Immaġinaw x'jaslu biex jagħmlu lil min ma jaqbilx magħhom. U għalhekk irridu nibqgħu maqudin flimkien, iffukati flimkien, niġbdu ħabel wieħed u mmexxu lil dan il-pajjiż il qudiem. Ħanuża klieghom stess, kliem li waħħaxni. Spiċċaw jgħidu lil kap tagħhom stess, jew titlaq int, jew inneħħuk b'sabta. Dan kliemhom. Din hija l-klikka li trid il-poter akkost ta' kollox. U li taħseb li għandha dritt divin li tmexxi. Klikka li lanqas biss taċċetta il-verdett tat-tesserati tagħhom. U vot ta' fiduċja ftit xhur ilu tal-Kunsill Ġenerali. U jien ngħidilhom, ħarsu ftit lejna, talmu ftit minn għandna, talmu ftit mill-eżerċizzju li għaddejna minnu f'dal-ġimgħat. Eżerċizzju u lezzjoni li fis-snin li ġejjin anke xieren ta' snin oħra. Għad iridu jħarsu lejn dak li ġaraw jgħidu dan huwa l-mudell li bih partit politiku għandu jagħmel it-tibdil intern fih. Verament gburi bil-maturità bl-imħabba li intom urejtu lejn il-Partit Laburista. U nerġa' mmur ftit warajna ftit lejn il-pjetà, nħobb insemmihom ftit, nammetti li nħobb insemmihom ftit. L-istess partit li tant kien ftaħar li se jeleġġi l-ewwel kap permezz tat-tesserati, illum isejjaħ eroj lil dawk li jridu jtajru lil kap tiegħu stess. U ftit ħin wara mbagħad ikun hemm deputati minn dawn l-hekk imsejħ eroj li jixħdu li huma parti minn din il-logħba. Jaslu biex jiktbu fuqhom infushom għax daru għal xulxin. Dan huwa l-Partit Nazzjonalista li fi kliem l-eks segretarju ġenerali tiegħu huwa mifni bid-djun ta' miljuni kbar. Djun li aktar jixbħu lil xi korporazzjoni multinazzjonali falluta milli partit politiku. Mhux se noqgħod insaqsi fejn marru l-flus, imma l-ġudizzju politiku irrid nagħmlu. U għandi dmir li nagħmlu. Kif għandu dmir li jagħmlu l-poplu Malti u Awċi kollu, kif qiegħed jagħmlu bħalissa. U kif tista' titlob il-fiduċja ta' dawn in-nies
li lanqas jafu kif imexxu flushom. Kif tista' timmaġina li għandhom jiġu fdati bit-tmexxija tal-finanzi ta' pajjiż. Meta huma stess farku il-biċċa żgħira li kellhom jieħdu ħsieb fil-partit tagħhom stess. U fallew. L-istess partit li mar jiddejjen mingħand in-nies tiegħu b'mod sigriet għax sal-lum għadna ma nafux sar minn dawn il-flus. U jidher li Alla m'għamilhom. Kif se jsolvu din il-gwerra huma iżda? Jaraw huma. Dik problema tagħhom. Aħna dmirna u li niggvernaw. Is-soluzzjoni tagħhom għall problemi hi li jerġgħu idaħħlu fl-ola karigi tal-partit politiċi li ilha li skaditilhom il-best before date. Konfermi iżda tal-mentalità li jridu jieħdu lura lil pajjiż fi żmien. Lejja xieren ta' snin ilu, għal idejat ta' snin twal ilu u mhux il-qudiem. Ħsieb li meta tikkunsidrah, li meta tqis x'għamlu f'din il-ġimgħa, ibeżżak. U għalhekk li l-poplu jrid jarbel, mhux biss jarbel, imma jażel. Bejn partit li s-soluzzjoni għal problemi jsiba fil-passat, għal partit tagħna li l-isfidi jidħol għalihom billi jimbotta fl-ola karigi it-talent żagħżugħ. Sal-bieraħ stess. Ħadna deċiżjoni ambizzjuża li ħtarna bħala kap tal-komunikazzjoni tal-partit żagħżugħ ta' 23 sena. Insellimlek Ronald. Unawguralek għal ħidma kbira li diġà bdejt twettaq u li konvint li se tkompli twettaq. Għaliex aħna nemmnu li din hija id-direzzjoni it-tajba. Kellha ħafna xewqat f'dawn l-aħħar ġranet. Waħda minnhom forsi l-ikbar xewqa kienet illi fl-ewwel impenn barra minn Malta għaliex hemm ħafna anke mill-kamp oppost jew l-aktar mill-kamp oppost u lil dawk li huma allejati mal-kamp oppost li tkellmu dwar ħsara lir-reputazzjoni ta' pajjiżna barra minn xtutna. Ejja nħallu fil-ġenb għalissa min għamilha dik il-ħsara jew parti minn dik il-ħsara. Jew min iffumenta dik il-ħsara. Mhux qed ngħid li nuqqasijiet ma għamilniex. Għamilna nuqqasijiet. U minna nuqqasijiet li huma serji wkoll. Imma kien hemm min ħal pjaċir li flok iġġieled biex dawk in-nuqqasijiet inċekknuhom kif qed nagħmlu aħna llum. Ra kif ħal opportunità biex dawk in-nuqqasijiet ikkapitalizzhom u għawwar fihom biex għamel ħsara għal pajjiżna. U għalhekk ħadd l-opportunità ftit tal-ġranet ilu jew xtaqt nieħu l-opportunità li niltaqa' mad-delegazzjoni Maltija fi Brussell mas-6 Europarlamentari li lil mill-aħmar u l-blu li ġo Brussell fil-Parlament Ewropew qed jirrappreżentaw lil pajjiżna. Għamilt invit biex niltaqgħu flimkien, is-6 Europarlamentari flimkien mal-Prim Ministru ta' pajjiżhom. Rid nitkellem magħhom dwar ix-xogħol li qed iwettqu. Is-setturi li jaħdmu fuqhom u fihom u l-kooperazzjoni li nistgħu nibnu biex inkomplu nsaħħu l-isem ta' Malta barra xtutna. Ma stajtx nemmen ir-risposta li ġiet minn Roberta Mezzola u minn David Casa. B'dik l-arja ta' superjorità, l-arja ta' superjorità, l-istess arja ta' superjorità li waslet għal kollas tal-Partit Nazzjonalista. Weġbuni li ma kinux lesti li jiltaqgħu miegħi flimkien mal-Europarlamentari Laburisti. Dik ir-risposta illi rċivejt. U ma kontx għad nitlabthom xejn laqqas biex jaħdmu flimkien magħna jew li jgħinu lil xulxin. Sempliċement għamil talba biex niltaqgħu bħala grupp flimkien mal-Prim Ministru ta' pajjiż wieħed. Xorta ma qtajtx qalbi. Offrejt li tal-ħbiberija u kellimthom waħedhom. Nistqarr imma li l-kliem li qalu ħasadni. Ħasadni għax nibqa' sal-lum ma nifhimx għala din il-mibeda sħiħa kontra pajjiżna. Xi ħaġa li verament ixxukjatni. U din turik x'inhuma il-vera intenzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista. Ifred u saltan. Dik hija r-realtà. Jagħmluha f'wiċċna. Waqt impennu uffiċjali. F'wiċċi. Aħseb wara x'jaslu x'jagħmlu
meta jkunu waħedhom mal-barranin. Dik ir-realtà. U l-appell tiegħi jibqa' wieħed. Ejja ħaniddiskutu fuq l-edukazzjoni, is-saħħa, il-politika barranija, imma mhux fuq in-negattività. Il-poplu tagħna diġà warraba din it-tip ta' politika. Il-familji u n-negozji tagħna waslu messaġġ ċar u tont fl-aħħar 10 appuntamenti elettorali li ma jridux il-firda bejn l-aħwa Maltin. Jekk inti kapaċi aħjar minni, ikkonvinċini bl-idejat, irbaħ il-fiduċja tiegħi u wettaq it-tajjeb għal pajjiżna, din id-demokrazija. Imma b'din l-aggressività u b'dan l-estremizmu ma jirbaħ ħadd. U għalhekk din il-kriżi eżistenzjali fil-Partit Nazzjonalista. Għaliex l-akbar simpatizzanti tiegħu stess ma jistgħux jifhmu għaliex f'partit politiku moħħhom biss biex jattakkaw u jkisru. Ħbieb, quddiem din is-sitwazzjoni tikber aktar ir-responsabbiltà tagħna. Aħna l-Gvern li jrid jerfa' id-dover ta' tmexxija ta' dan il-pajjiż. Gvern li jrid li Malta tkompli tirnexxi. U għandna mandat elettorali li rridu nkomplu nwettqu kif talabna il-poplu fl-2017. Fadlilna ħafna x'nagħmlu u rridu nħarsu il-qudiem pożittività. Imma ma tistax tikbrilna rasna. Irridu nibqgħu dejjem saqajna mal-art. U fil-waqt li ħadd ieħor lanqas fl-oppożizzjoni ma jirnexxielu jiġġedded, aħna se nibqgħu ntejbu u nġeddu lil nfusna anke mill-Gvern għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha. Dan iżda nistgħu nagħmluh biss jekk nibqgħu viċin in-nies, jekk nisimgħu min-nies, jekk ikun il-valur tal-umiltà li jiggwidana u jmexxina l-qudiem. U kien għalhekk li sa mill-bidu tal-ħatra tiegħi bħala Prim Ministru, meta ġejt biex nagħżel kabinett ġdid, ħadd id-deċiżjoni hawnhekk ukoll li l-element kollu żagħżugħ fost id-deputati jidħol fil-kabinett. Għaliex nemmen fiż-żgħażagħ tagħna, nemmen f'dan is-stil ta' tmexxija frisk, stil ta' tmexxija ġdid li jkompli jagħti valur li tmexxija ta' pajjiżna. U ma dawn iż-żgħażagħ illum qegħdin madwarna hawnhekk. Ħdimna flimkien fil-grupp parlamentari, meta anke jien kont backbencher u naf xi sarfu, naf x'valur għandhom u naf x'potenzjal għandhom. U r-riżultati ta' dan l-ewwel xahar qegħdin jagħtu raġun lil din id-deċiżjoni aktar milli ħsibt. Din l-injezzjoni ta' enerġija żagħżugħa tikkumplementa l-esperjenza u l-kompetenza tal-bqija tal-ministri u s-segretarji parlamentari kollha l-oħra. Tikkumplementa wkoll il-ħidma tal-bqija tal-grupp parlamentari, tad-deputati kollha tagħna. Li l-koll flimkien maqudin se nkomplu nagħmlu differenza fil-ħajjiet tal-Maltin u tal-Awċin. U rejna biċ-ċar li aħna lesti niġbdu ħabel wieħed fl-interess tal-pajjiż. Rajna li d-dekasteri l-ġodda ikunu jiffukaw fuq il-prijoritajiet ġodda, fuq il-viżjoni ta' dan il-gvern ġdid. Tellajna fuq livell ministerjali joqsma bħall-akkomodazzjoni soċjali, il-wirt nazzjonali, il-protezzjoni tal-konsumatur u d-drittijiet tal-annimali. L-oqsma Ewropej u dawk barranin issa jinsabu taħt kappa waħda biex insaħħu il-ħidma ta' Malta madwar id-dinja. Ġew ikkonsolidati wkoll f'Ministeru wieħed l-Ambjent u l-Ippjanar għaliex nemmnu fil-bilanċ kif ukoll il-ġustizzja u l-governanza tajba. Bħalma nemmnu li pajjiżna jixtieq u għandu bżonn aktar parteċipazzjoni ta' nisa fil-ħajja pubblika. U għalhekk li din ma tistax tibqa' iżjed xewqa. Ilha xewqa għal 20 ta' snin. Xewqa li ma waslitna mkien. U għalhekk li għall-elezzjoni li jmiss jien irrid u se ninsisti li jkun hemm fis-seħħ mekkaniżmu ġdid li jiżgura aktar nisa fil-Parlament tagħna, aktar nisa fit-tmexxija ta' pajjiżna, aktar nisa fil-kabinett tagħna.
inħarsu l-qoddim. U hekk kif din il-ġimgħa se nibdew id-diskussjonijiet f'livell aktar formali dwar il-fondi Ewropej li ser igawdi minnhom pajjiżna għas-snin 2021 u 2027 f'kuntest u realtajiet differenti. Fosthom mhux inqas iżda il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Ninsab determinat biex flimkien ma' sħabi nibqgħu iffokati li nġibu l-aqwa riżultati għal pajjiżna u nelbu kull sfida. Minkejja l-isfidi kbar li hemm bil-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Bil-baġit inqas li waslet għalih din il-konsegwenza b'60 biljun euro anqas fil-baġit Ewropew. Però kommessi li naħdmu, li nibqgħu nistinkaw, li nibqgħu b'saħħitna fid-negozjati sabiex inġibu l-aqwa pakkett tal-pajjiżna. U iva ħbib tiegħi dawn huma l-ambizzjonijiet immedjati li għandna l-pajjiżna bħalma hija wkoll l-ambizzjoni u l-ħtieġa immedjata li nkomplu insaħħu il-governanza tajba. Li tibqa' priorità għalina. Kienet ta' priorità sa mill-ewwel momenti li jiena ħtart bħala Prim Ministru ingħatajt il-fiduċja minnkom. Saru wkoll ħafna fil-qasam tal-governanza tajba f'dawn l-aħħar snin. Kien hemm momenti fejn stajna konna aħjar. Kien hemm momenti fejn il-poplu xtaqna li nkunu aħjar. Fejn kien hemm ukoll momenti ta' dispjaċir. U għalhekk illi l-governanza tajba se tkompli tissaħħaħ. Għaliex aħna nemnu li l-governanza tajba tingħaqad b'mod naturali mas-suċċess ekonomiku u mat-tisħiħ soċjali li se nkunu qed inkomplu nirreġistraw. In-nies iridu u jixirqilhom li l-affarijiet jimxu sew. Li l-pajjiż ikun mibni fuq saltna ta' dritt u demokrazija li hi waħda b'saħħitha. Diġà wrejna fl-ewwel jiem u se nkomplu nuru kif anke fuq il-governanza tajba, il-kredenzjali tajba huma tagħna. Imma billi ħadd ieħor m'għandu l-ebda kredenzjali fuq il-governanza tajba, fuq il-governanza, kif m'għandhom ebda kredibilità. Ma jfissirx li aħna għandna ngħidu li m'għandniex fejn intejbu. Aħna ferm aħjar minn hekk. U mill-problemi noħolqu sfida u minn sfida noħolqu suċċess. Nemmen il-governanza tajba għandha tibqa' waħda mill-prijoritajiet ta' dan il-gvern. Biex niżguraw li dak li ġara ma jerġax jirrepeti ruħu u l-governanza b'saħħitha tkun dik li tiddistingwi lil pajjiżna. Li neħtieġuha f'dan il-mument kruċjali għal pajjiżna biex inkomplu niżguraw in-normalità, l-istabilità u tranquillità biex inkomplu nkattru aktar it-tkabbir ekonomiku u l-ħolqien tal-ġid. Kien għalhekk li malli nħtart bħala Prim Ministru waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħadna flimkien mal-bqija tal-Kabinett kienet illi noħolqu kumitat dwar governanza tajba biex jistudja l-bidliet li dan il-gvern kien diġà wettaq fi snin preċedenti u jitħaffef il-pass dwar bidliet li jridu jkomplu jsiru anke fid-dawl tar-rapport tal-Kummissjoni Venezja. Rapport li kien dan il-gvern stess illi talab illi jsir. Bidliet li anke barra mixtutna ġew innutati u li jkomplu jimluna b'aktar kuraġġ biex nagħmlu iżjed. Fil-waqt li anke nżommu dialogu miftuħ anke mal-aktar kritiċi tagħna, anke mal-aktar kritiċi kif rajtu din il-ġimgħa stess l-aktar persuni li kienu kritiċi tagħna aħna nistidnuhom biex jiġu Malta, nilqawhom bidejna miftuħa, nagħtuhom l-aqwa trattament, niddialogaw magħhom, nuruhom fejn huma żbaljati dwar pajjiżna, nuruhom fejn jista' jkollhom ukoll raġun u nemmen li f'dan l-ispirtu ta' dialogu nistgħu noħorġu b'reputazzjoni dejjem aktar b'saħħitha għal pajjiżna. Għax dan hu l-mod, dan hu l-metodu li dan il-gvern jemmen fis-serjetà tal-mod kif isiru l-affarijiet. U kif tafu ħbib tiegħi diġà wasalna fi stadju avvanzat fil-proċess li bih se jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija l-ġdid, ħatra li fiha diversi saffi ta' skrutinju bla preċedent tibda b'kompetizzjoni pubblika, b'sejħa pubblika, kompetizzjoni u evalwazzjoni li timxi quddiem il-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku li hija kummissjoni kostituzzjonali magħmula mir-rappreżentanti tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni, b'ċermen maqbul bejn iż-żewġ naħat, minn hemmhekk il-proċess jimxi jintgħażlu żewġ persuni, il-Kabinett jinnomina wieħed quddiem il-Parlament u quddiem il-Parlament se jkollna proċess bla preċedent fejn kulħadd jista' jsaqsi li jrid
lill-Kummissarju tal-Pulizija eventwali. Opportunità ta' trasparenza, ta' governanza tajba bla preċedent. Fejn qatt kellna f'pajjiżna? Fejn qatt kellna? Sitwazzjoni fejn qabel Kummissarju tal-Pulizija jiġi maħtur u nfakkarkom li dan huwa strettament dritt li huwa tal-Gvern biss. Fejn qatt kellna f'pajjiżna proċess fejn kumitat parlamentari fejn id-deputati tal-oppożizzjoni ikollhom l-opportunità li jagħmlu d-domandi kollha li jridu lil persuna li eventwalment se tkun kummissarju tal-Pulizija. Aħna ħadna dan il-pass koraġġuż għaliex nemmnu li din hija d-deċiżjoni tajba u konvinti minnha. Dan hu l-mod kif jimxi pajjiż u gvern li huwa konvint li l-prinċipji li jridu jmexxuh il quddiem huma dawk tal-integrità, tas-serjetà u tad-dixxilpina. Qegħdin ukoll fil-proċess ħbieb tiegħi li naqsmu rwol tal-Pulizija minn wieħed ta' investigazzjoni u prosekuzzjoni quddiem il-qorti għal wieħed fejn l-investigazzjoni ssir mill-Pulizija filwaqt li mbagħad il-prosekuzzjoni quddiem il-qrati tagħna ssir mill-Avukat Ġenerali. Li jkun l-Avukat Ġenerali li jmexxi l-prosekuzzjoni. Bidla oħra ambizzjuża. Kif kienet dik li diġà għamilna fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fejn qsamna r-rwol tiegħu bejn dak tal-Avukat tal-Istat li wkoll inħatret wara kompetizzjoni pubblika, wara sejħa pubblika, u nqasmet il-funzjoni bejn dik tal-Avukat tal-Istat u l-Avukat Ġenerali li issa ma jibqax iżjed m'għadux iżjed l-Avukat tal-Gvern. Dawn huma ir-riformi ambizzjużi li se nibqgħu għaddejjin bihom. Kif għamilna wkoll fil-ħatra tal-ġudikatura. Kien dan il-Gvern li ċeda lura lejn 2014 id-dritt li jebda Prim Ministru qabel ma kien lest li jċedi. Id-dritt li taħtar imħallef direttament inti bħala Prim Ministru tal-pajjiż. Dan kien dritt li l-Gvern immexxi minn Joseph Muscat ċedih. Ħadd ieħor qatt ma kellu dik ir-rieda illi jċedi dan id-dritt ta' b'saħħtu. Immissa beħsibna nimxu lejn pass ieħor. Beħsibna inkomplu nirriformaw il-Kummissjoni għal ħatriet tal-ġudikanti biex fil-waqt li sal-lum ma kellix nofs il-membri tagħha li kienu ġudikanti minn issa l-qudiem ikollha in-nofs jew iżjed mill-membri tagħha li jkunu ġudikanti huma nfushom biex ikunu l-ġudikatura li jkollhom mill-anqas nofs tal-membri ta' din il-Kummissjoni meta tiġi għall-għażla tal-membri ġodda tal-ġudikatura. Bidliet bla preċedent. Bidliet li qabilna ħadd ma kellu l-kuraġġ li jagħmilhom. Għax ir-realtà hija waħda. Qed terħi minn idejk ħafna setat eżekuttivi. Li ħadd ieħor qatt ma rid jerħihom. Imma aħna lesti li nagħmlu l-pass. Għaliex nemmnu li l-governanza tajba, it-tmexxija tajba hekk titlob. U fiduċjużi fl-istituzzjonijiet tagħna. Bekk ikollok fiduċja fl-istituzzjonijiet, mhux bil-paroli, mhux bid-diskors, imma billi temmen fihom. Billi tempowerjhom biex jieħdu d-deċiżjonijiet. U nistqar illi iva, diżappunti kelli f'dawn l-aħħar jiem. Diżappuntat fost oħrajn bl-allegazzjonijiet li smajna dwar abbużi fil-korp tal-Pulizija fl-aħħar sigħat. Dan hu gvern li ma sa jkollu ebda tolleranza għal dan it-tip ta' ġid. Diżappuntat ukoll minn ċertu tkaxkir tas-saqajn fil-qrati tagħna. Nifhem li jkollok ċirkostanzi partikolari fejn ċertu dewmien ikun inevitabbli. Dik nifhimha. Iżda li jkollok dewmien esaġerat u mhux ġustifikabbli mhuwiex aċċettabbli. U kull ġudikant, kull maġistrat, kull imħallef irid jerfa' il-pis u r-responsabbiltà li jiddeċiedi. Kif nagħmlu aħna ta' kuljum. Naħa jew oħra. Anka meta d-deċiżjonijiet ikunu bsin. Dan huwa d-dover ta' kull ġudikant u fil-waqt li jien m'għandi ebda dritt li nindaħal lill-istituzzjonijiet fil-mod kif iwettqu xogħolhom u fil-mod kif jiddeċiedu u żgur li minn issa nagħmel hekk, fl-istess waqt iżda se nkun qed ninsisti li l-istituzzjonijiet kollha f'pajjiżna iwettqu xogħolhom fi żmien xieraq, b'mod sħiħ, skont il-kuxjenza
u skont is-sewwa. Dan jagħtu wkoll għall-korp tal-Pulizija li min għandu nistenna ħidma u riżultati effettivi u tangibbli. Qed ngħid love you, imma l-messaġġ huwa wieħed ċar. Ma rridx nisma' bi skużi, imma b'ħidma effettiva li twassal għal riżultati konkreti. Għax dan il-gvern huwa ambizzjuż li jirnexxi. U dak li se nwettqu fil-qasam tal-governanza li bdejna nwettqu li se nkomplu nwettqu huwa riflessjoni ta' dak li se nibqgħu nagħmlu fl-oqsma l-oħra kollha ta' tmexxija f'dan il-pajjiż. Fejn intejbu? Fuq it-tajjeb. U nbidlu dak li hemm bżonn nbidlu b'enerġija u determinazzjoni. B'kontinwità maduda magħha u mżewġa magħha il-bidliet fejn hemm meħtieġ. U għalhekk illi l-Moviment Laburista se jibqa' jkun l-ixprun tal-progress f'pajjiżna u l-katalist tal-bidla. Kif kien fil-100 sena li għaddew u kif irid jibqa' fil-100 sena li ġejjin. Illum dan huwa l-mument li meta jgħaddu snin minn fuqna u nħarsu lura b'nostalġija, inħarsu lejn dan il-mument u ngħidu dan il-jum beda l-vjaġġ li fih iva se jagħti ħarsa lejn li modi iżda se jaħdem fuq il-preżent u se joħlom fuq il-ġejjieni. Għandna x-xorti li llum parti minn dan il-mument. Il-programm ambizzjuż li tfassal għal din l-okkażjoni speċjali se jtina xhur ta' diskussjoni profonda bil-ħsieb li nibqgħu niġġeddu, li nikkonsolidaw lill-partit, li nqarbu lill-partit lejn in-nies, li nsaħħu l-vuċi tad-delegati u tal-membri. Partit li f'mument fejn stajna nqsamna u stajna nqsamna bl-ikraħ, ħriġna b'saħħitna maqudin u ffukati aktar minn qatt qabel, għax ġbidna ħabel wieħed. Għalhekk irridu nibqgħu nibżgħu għall-partit, għax huwa l-partit li huwa tagħna. Li l-poplu jibqa' jtina l-fiduċja tiegħu mhijiex garanzija. Irridu naħdmu għaliha, naħdmu f'kull waqt u f'kull ħin. Biex nibqgħu l-għażla naturali tal-Maltin u l-Awċin, irridu nibqgħu nuru li aħna ta' ġid tal-pajjiżna. Nistqar magħkom iżda li jien fiduċjuż ħafna. Fiduċjuż anke mir-rispons b'saħħtu li kellna f'dan l-ewwel xahar. Kien xahar ta' ħidma jibsa. Taljieli mingħajr irqad għal ħafna minn sħabi u għalija. Gburi iżda u nerġa' nirringrazzja hawnhekk li sib dan il-grupp parlamentari, il-kabinett b'saħħtu fejn ġbidna ħabel wieħed kapaċi, entużjasti għal ħafna ħidma li sibt l-appoġġ tagħhom dejjem ħbiberija u anke lealtà. Ejjew ħanibqgħu mixin il-qudiem flimkien għal aktar ħidma. Gburi għaliex il-ħidma qed tissarraf fiduċja kbira li qed jirreċiproka il-poplu tagħna. Gburi li dan il-partit għandu bażi soda, nies kapaċi, nies li jħobbu lill-partit, nies li jħobbu lill-pajjiż. Għalhekk iva fiduċjuż konvint dwar il-futur sabiħ tal-Partit Laburista, tant hemm talent f'dan il-moviment, li m'għandi l-ebda dubju li l-idejat, l-enerġija u x-xogħol mhuma se jonqsu qatt, anzi se jibqgħu ġejjin u se jibqgħu jissaħħu. Min issa l-ħidma tkompli fuq it-tfassil ta' budget b'saħħtu li bħala priorità se jkun qed jiffoka fuq il-bżonnijiet taż-żgħir u l-batut fost prioritajiet oħra. Dan nagħmluh b'lejaltà lejn il-prinċipju tar-ruħ soċjali tagħna. Hekk kif il-ħidma tkompli wkoll fuq l-implementazzjoni sħiħa tal-manifest elettorali kollu tal-2017 li dwaru ingħatajna mandat b'saħħtu mill-poplu tagħna biex immexxu. U għalhekk ħbib tiegħi iva gburi ħafna li qed immexxi partit bi prinċipji sodi, partit imnebbaħ mill-prinċipji tal-ġustizzja soċjali, mill-prinċipju tal-mobilità soċjali, il-prinċipju tal-għaqda nazzjonali u l-prinċipju
tal-agwaljanza. Gburi fuq kollox bikom li mhux warajja qegħdin. Imma miegħi f'kollox, miegħi f'kull pass. Mhux biss biex nirbħu l-elezzjonijiet, imma biex inbidlu l-ħajja tan-nies għall-aħjar, biex noħolqu aktar ġid u biex niżguraw li dan il-ġid jilħaq lil kulħadd. Irridu nkunu hemm. Irridu nkunu hemm għaliex aħna u lil dan il-pajjiż li jien tant inħobb, irridu nkunu hemm maż-żgħażagħ tagħna, għall-ħaddiema kollha, għal min iħaddem, għall-familji, għall-anzjani, għall-pensjonanti tagħna. U għalhekk ħbib tiegħi li flimkien miegħi intom, aħna se nkunu flimkien qed inkomplu noħolqu minn dan il-moviment storja ta' suċċess. Flimkien, mhux jien waħdi, mhux intom waħidkom. Flimkien għaliex jien nemmen fikom. Jien gburi bikom u se nibqa' nagħti l-enerġija kollha tiegħi biex flimkien inkomplu mmexxu lil Malta u lil Għawdex il-qudiem flimkien lejn aktar suċċessi. Nirringrazzjakom. Sabiex tingħaqad mal-Prim Ministru propju fl-għeluq ta' din il-konferenza ġenerali straordinarja. Grazzi lilkom li kontu preżenti magħna hawnhekk, grazzi lill-telespettaturi u dak li segwewna permezz ta' mezzi differenti, il-kumplament.